Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal del podcast tal-lum, flimkien miegħi għandil Salvo Mallija u l-Frida u koll l-Frida. Mela, grazzi Salv tal-li ħarġejt l-istedina. Mela, Salv, il-gwerra li għaddejjin bħalissa. Mux il-gwerra li għaddejjin bħalissa, naħseb ħajja nitkellmu fuq il-burraxka, għax di burraxka, li għaddejja minna d-dinja, u kullħat għal kullħat, għax dik il-sabiħa li kulħadd għandu his favorite villain. Kulħadd waħħal b'xaħat. U ħadd ma jilħaq kompromess. Il-kompromess diffiċli ħafna nitlaħqu l-kompromessi, diffiċli ħafna. L-għal tax hemm każi fejn kompromessi ma jistgħux isiru. U hemm postijiet fejn il-kompromessi ma jridux isiru. U dik il-problema. Liku. Għandek kneħdu l-gwerra tal-Ukrajna, Putin wara biċċar da għazi joħlom għabis li għamil kompromess da d-deċida li l-Ukrajina u jridu bil-post. Għafem. Il-kwestjoni tal-Bant Nofsani, ovvjament anke tal-Ukrajina, ma l-Bant Nofsani jiena naħseb ħafna misinformation, għaw ħafna djuq, għaw ħafna jinkwitari li ħafna nis li għandhom propjoti għandhom marda fuq ma jafux l-antisemitizmu li huma razzisti u ma jafux, anzi jipretendu għata xellugin. Batem bil-Pamus Trump sewa li dik oħra persomina ħaġa li tweġġani ħafna bħalissa ta' b'xini l-idea, il-ħaġa li ħafna nies li jiena fl-opinjoni tiegħi son bħalas intelligenti mhumiex m'għandhomx ħila joħorġu mill-ħsieb tagħhom, jagħmlu analiżi ta' ħsieb tagħhom hekk kif naqbad joħorġu mill-comfort zone tagħhom, joħorġu mill-comfort zone tagħhom. U kulħadd jitkellem b'vuċi waħda. Ġifieri, jiena pereżempju nżamm il-Trump, ħaniġu għal Trump. Jiena kont minn dawk għax ma kontx qed nagħti gas, ġifieri. Li ddeċidejt li Trump huwa miġnun, huwa mostru, li dar raġel ma jafx x'inhu jagħmel u mbagħad iddeċidejt li nindaga ftit. Sallu ma disgrazzja mar-raġel, ma disgrazzja miegħu xejn antipatku jdejjaqni, niddejjaq narah, vera niddejjaq narah. Ħadtek tal-antipatija tiegħu miegħu il-mod kif ittratta ma' Zelensky li jekk ma rridx jgħinu seta' ma jippruvax jumiljaħ quddiem id-dinja sakemm ma kienx miftehma għax kollox jista' jkun. Għax jiena ma neskludi xejn. Imma meta tibda tanalizza l-Trump tinduna li Trump huwa bħal mediċina qarsa. Imma li kellna bżonna u ħafna, id-dinja kellha bżonn. Ħafna dan ix-shock treatment. Issa jekk jispiċċaw overdose Trump u dik il-mediċina s-sirvalenu ma nistax ngħid. Biss naħseb jien l-effett tiegħu ġibda fl-ewwel mid-ġurnata u kemm qasiru kien enormi fuq id-dinja, pereżempju l-Ewropa stempet li di mandu xejx id-defendija, jekk l-Amerikani jgħidu kif għamel Trump, għallom jina għal-Maridejja, intom għal-Kongwera solvuha. Biex. Indunajna li m'għandniex biex. Indunajna
li jekk għadha Putin jifettu li jaqbatu jidħol fl-Ewropa, ma tantx min jista' jwaqgħu. Ma m'għandux Putin irid jissellifhom l-armamenti? Le, ma s-dik ħaġa oħra, dik oħra per eżempju, ħaġa oħra ta' interessanti, jiena naħseb li dik ta' s-seklu li terdawt li Russja bil-fatt is a paper tiger. Li Russja b'dik l-armamenti kollha li kienet tajt li għandha u li twerwer id-dinja, waqfitilha pajjiż daqshekk. Waqfilha pajjiż daqshekk. Appuntu, għax il-problema qiegħda hawnhekk inti taf minn fejn bdiet l-istorja ta' Russja minn żmien ilu, mhux issallum il-ġurnata. Ħana jgħidlek hemm da bħal kull gwerra, anke tal-Iżrael, hemm min jgħidlek bdiet fil-7 Oktober, hemm min jgħidlek fil-48. Jiena ngħid fil-54 bdiet. Le, bdiet fil-28, hekk tidu mmorru lura daqshekk. Batek trid tmur lura tal-wara 2000 sen ilu, wasat il-ġimgħa l-kbira u nafu l-istorja tal-ġimgħa l-kbira fejn ġrat, ġifieri ġat il-Ġudea u Kristu kien ludi u n-nies li kienu minn qatlu kien ludi. Sewwa, n-nies li kienu favorih kienu lut. Issa li tiġi tgħid li l-lut m'għandhom ebda connection mal-Middle East. Jiena meta nħarsu l-kultura mhux tagħna biss, il-kultura tagħna u l-kultura Musulmana, Arbija. Kieku ma tfaċċax Kristu, kieku law l-kultura Ewropea. U laqqasaw il-kultura Arbija għax il-kultura Musulmana minn hemm ħarġet, għamin x'ismu Muhammad fuq hekk bena fuq il-Kristjaneżmu u fuq il-Ġudajeżmu. Ġifieri bażikament il-lut kienu huma u għandidili tolqotni fuq il-lot, naħsibna l-umanità 3/4 minna, ma ngħidx kollax l-East per eżempju lew l-Indja u affarijiet. Imma l-West, we know everything we owe to them. Kważi kollox, għamin apparti l-filosofi Grigi u affarijiet. Imma l-kultura tagħna ngħidula ġudeo-kristjana. Ġifieri aħna and yet our dilbi beda enormi and this really beats me. Mi beda kbira għallut. Xaħat id-deċida, per eżempju, u tismaħħom jitkellmu nies intelligenti li jgħidulek, imma l-lut dak hemmhekk huma kolonjalisti, dak mhux posthom. Mhux posthom f'post li jismu Ġudea. Imma fil-verità il-problema kienet għax jiena qatt nanalizza naqra din l-istorja sewwa. Inti għandek meta daw marru mill-Ġermanja u tefgħu hemmhekk. Daw ħasbu li ħejġrilhom l-istess bħalma ġralhom hemmhekk il-Ġermanja. Qabdu jarmaw l-armamenti. Le, ma kienu mhix hekk. U l-Amerikani bdiet tissapportjhom biex ikollhom. Le. Kif? Le, għax ħafna jafu l-istorja. Ma kienx hekk, assolutament ma kienx hekk. Kif le ma kienx? Għax fil-fatt attwalment l-ewwel support li kellhom l-Iżrael li ħafna nies ma jafux mir-Russja. Għaliex? Għax Ma xridu jagħmlu foothold. Dawn nies li artom hija l-Ġudea. Insiema magħha, jiena ma nistax nifhem x'fiha x'tifhem di għax jiena tgħidli Malta. U jiena Malti. Allora mhux arti tiġi Malta kiena Malti, issa inti Ġudeo. Artek mhux il-Ġudea, issa għadda kemm għadda żmien, xorta tibqa' artek. Imma xorta kien hemm il-lut hemmhekk fil-post. Il-lut baqgħu hemm kważi dejjem. Għalhekk ma kellhomx dak l-inkwiet. Le, ma l-inkwiet ġara minn meta iddefsu r-Russi u l-Amerikani. X'ridu foothold hemmhekk itnejn Kif le? Ħantik spjegazzjoni x'ġara. Ma rajtu di tista' tfittxa. Tali ma minn fejn se tibda milli ma żmien. Ma wara l-gwerra dinija, t-tieni gwerra dinija. Qed l-istorja minn nofsa. Għax le, ma minn hemmhekk beda kollox. Le. Kif le? Le. Spjega. Per eżempju, il-lut kienu ilhom imorru refuġjati lura lej l-Iżrael mill-18th century. Ġifri kien hemm il-dawa kien jismu ħoloq il-moviment Zjonista. U għalu ismaħna, we need to go back to our land. Mux jekk minn Spanja. Għax kulħadd tihom bis-sieqda
ta' kulħadd tisawwathom, kulħadd pogroms ir-Russja, il-Knisja Kattolika hekk taqra l-Vanġeli antizionisti għal-Alla, ġibiri ġaw, hekk taqra l-Vanġeli ma kollha kontra l-lut. Anki għaw Malta, kellhom problema. Il-Knisja Kattolika u reliġjonijiet insara kollha kontra l-lut. Jekk taqra l-Vanġeli kollu, isma' mhux ir-Romani taqatlu il-lut. Mhux ir-Romani għaliex? Għax minn kitibhom kien Greko-Roman, kien ta' kultura Griega, ġifieri fil-fatt l-ewwel Vanġeli miktubin bil-Grik. Aħna m'għandniex il-Vanġeli miktubin. Għaliex? Għax daw kienu nies li kienu nies ta' kultura Greko-Romana ġifieri, sewwa. U daw riedu kemm jista' jkun ma jiġġildux mar-Rumani, għax rridu jidru anzi pjuttost sbieħ mar-Rumani, u mill-ewwel bdew jiskaġu daw il-Rumani f'kollox, il-Rumani m'għandhomx għal xejn, għax daw kimsiken miskin Pilatu jaħasratni għadduh biż-żmien. Għara kif jista' jkun li xismu Ruman tgħaddih biż-żmien. Tajt mhux hekk. U daw ma kellhom torta xejn. Mentri il-papp mhux hekk kienet anke dik l-istorja kien til għax issa ġej il-ġimgħa l-kbira ta' min jitkellem fuqha. Dak kienet execution ta' politika. Il-fatt anka l-isem ta' fuq is-salib, din nitlu fil-kontroversja u fuq is-salib kellu miktub Ġesu Nazzarenu, Sultan tal-Lut. Ħafna jasbu li Nazzaret kien minn Nazzaret. Mhux hekk. Nazzareni kienu eżekuttajt Hamas. Kienet għaqda ta' terroristi kontra Ruma u qalu dan huwa ta' Hamas u rieda ta' re tal-Lut. Anka sentenza ta' fuq is-salib li biżmi ġid distorted għax ġabu għalju minn Nazzaret, mhux għax minn Nazzaret, għax il-Nazarins kienu terroristi. Mela dan huwa terrorist li ried jaqleb għal Ruma. Hemm storja sjaħa fuqhom. Hemm ħafna. Ġifieri u dik kienet storja politika pratikament, u jiena ma nistax nifhem kif l-idea tal-Messija minn ħellies tal-pajjiż tal-Ġudea, għax dak kellu jkun, meta l-ispjegazzjoni ta' x'ismu għaw ta' il-Messija, mexxija, mill-kelma propja mexxija, u jiena naħseb il-kelma mexxija ġejja minnu. Minna, għax inti u mexxija ġifieri the anointed, which is a leader. Mela l-mexxej per-midluk, eżatt, ekku. Ġifieri dak kellu jkun soldat ġeneral, re li kellu kif daqqa waħda spiċċa da ġi fid-dinja u d-deċidejna li huwa Alla, u d-deċidejna li huwa li ġibi xeħlet id-dinja mid-dub oriġinali li ta' dak iż-żmien ħadd ma kien semma. Dub oriġinali ħadd kien għadu ma semmih dak ivvintaħ San Pawl wara terġa'. Jisafena fin Kristu qatt ma semma d-dub oriġinali, qatt ma semmih. Pawlu għamel ħafna problemi. Fil-fatt l-lum il-reliġjoni hija Pawlina aktar mill-Kristjan. Anyway, ġifieri aħna kemm għadna affarijiet, din hija storja li temmina ma temminix, xi ħaġa ġara. Imma xorta ma kienx hemm gaslighting. Għax inti mbagħad l-istorja ma kibritx enormi daqs kemm kibret wara. Inti għandek ir-Russi u l-Amerikani rridu jagħmlu foothold hemmhekk ġedak il-post. Da dejjem sessi ir-Russi u l-Amerikani, però again ismani, qed iddaħħal l-Amerikani kmieni. L-Amerikani. Iddaħħal l-Amerikani. Ħanellek għaliex, isma'. ħanaqbes l-istorja kollha ġifieri mill-18th century sa 1948 meta l-Iżrael tmur naqra ħarira aktar lura, ġifieri 1945. Morru l-48, il-1948. Il-48 meta l-United Nations, ġifieri b'digri tal-United Nations da ħolqot l-istat ta' Iżrael. Bil-permess tal-prinċep tal-Palestina. Ma kienx hemm permess. Mela u laqahom għallhom ejwa tistgħu tieħdu dik l-art tagħkom. Le, ma kien hemm xejn minn da kollu. Le, ma kienx hemm il-Palestina qatt ma żdiet bħala nazzjon.
Il-Palestina ma tfisser xejn. Hija mhux hekk imma kien hemm il-prinċep tagħhom. Le, ma kien hemm xejn, le, ismani. San 1918 dik kienet proprjetà tal-Imperu Ottoman. Ottoman, eżatt. Li ma kienx tuża l-isem Palestina. Ma kien eżatt. Xejn, hemmhekk kienu jgħidu la provinċja maqgħuda mas-Sirja għaliex għax l-Ottomani ma kienux jittolleraw pajjiżi. Ma stajtx. Anke l-Arab ma kienux jarfu bħala pajjiż sewwa u ma kienu jgħidu l-Imperu Ottoman. Mela allura il-Palestina, l-isem Palestina għajl irrefetuha. Mela ħolquh ir-Romani. Meta wara t-tieni gwerra ta' l-uprising kontra r-Romani u keċċew il-lut. Ir-Romani keċċew il-lut u biex jinsolentawhom semmew l-art tagħhom, ġifieri l-Ġudea, għall-ikbar għadu l-lut qatt kellhom li kienu il-Filistins. Sewwa. Għalhekk Palestina biex jgħidu la mhux tagħhom iżjed, tantu hekk li se nsemmuh għall-ikbar għadu li qatt kellkom il-Filistins. U llum ix-Xellugin qed jagħmlu l-istess ħaġa biex jinsolentaw l-Iżrael qed jgħiduh bl-ikbar għadu li qatt kellhom qed jgħidulhom li huma Nażi. Il-Rumani u x-Xellugin, l-imperjalisti ġifieri l-eminiri Rumani u x-Xellugin daw li minna li huma ġenji, qed jużaw l-istess tattika kontra poplu li huwa vittimizzat. Għax l-istess storja eżatt. Issa mela daw Rumani keċċaw u semmew hemmhekk Palestina. Wara ċertu żmien dal-isem intesa' ma baqax intuża, speċjalment meta daħlu għal ħammur pass qabel. Mela fis-6 seklu l-Arab jgħidu ħabba Maomettu, insomma, anyway, whatever, daw far mill-Arabja u badew il-Middle East kollu plus il-Nord Afrika. Mela allora l-Arab x'inhuma? L-Arab huma imperialisti, sewwa, huma kolonizzaturi, imperialisti għaliex ħadu art li mhix tagħhom. Jekk inti tuħu art li mhux tiegħek, toħloq imperu, sewwa, bar ta' ħaddieħor. Mela allura inti imperialist. Jekk dik tokkupa u tpoġġi n-nies tiegħek, iktar u iktar jekk tkeċċi n-nies tal-post, kif pereżempju ġara Malta kamlu ġewwa, keċċew il-min kien hawn Malta, dak iż-żmien kienu l-Biżantini, u ħadu huma biss. Mela l-Arab fis-6 seklu ħadu dik iż-żona plus Nord Afrika kollu, sa Spanja, sa biċċa minn Franza u sal-Indja. U daw saru imperialisti u kolonialisti. Sewwa. Issa jiena rajt dawn huma l-ar kolonialisti u imperialisti li qatt kienaw. Għaliex? Għax imperialisti u kolonialisti l-oħra li tant ngħiruhom, l-Ingliżi, l-Ispanjoli, l-Griegi, ir-Rumani, semmihom kollha. L-Arab ħadd qatt ma jsemmihom. Qatt indunajt. Ejwa u taf għax il-nies ma jaħsbux. Issa bil-fatt l-Arab huma l-ar imperialisti li qatt kienaw għaliex għax l-oħrajn kollha telqu. Ma għandek issib l-Ingliżi, l-Indja, ma dakx issib inna fil-Franċiżi l-Alġerija. Setgħu jeqgħu hemmhekk li jħallsu taxxa biex jeqgħu fil-post. Le, samda xejn. Issa niġi għalija dik, tieni sekond. L-Arab mela ħadu n-Nord Afrika kollha, ħadu l-Middle East kollha, li kienu kollha territorji insara. Il-Kristjanizmu hemmhekk beda, mhux Ruma, il-Kristjanizmu beda in-Nord Afrika kollha bħal Sant'Agustin ta' Hippo, Barazzjek, il-Middle East kollu, barru hemm, kissru l-kulturi kollha li sabu, insara u mhix, anka l-kulturi indiġeni. Per eżempju, darba tqajt ma' wieħed jien Alġerin għatlox intom għalli mhux arba, għalli aħna Berberi, għalli għalina l-Arab huma dewwa, għalli kolonizzaturi u kien ġab ninse. Mela l-Arab huma l-ar kolonizzaturi għax l-imperialisti l-oħra bħall-Ingliżi, il-Franċiżi, il-Belġjani, dawk telqu fl-aħħar għamlu 150 sena, 200 sena u telqu. Daw ilhom mis-6 seklu hemm jokkupaw dal-postijiet. U dik il-problema tal-Middle East, issa ħaniġi għal-ġizja. Issa l-Arab fil-Middle East il-lut li kien hemm hemmhekk għax kien baqa' lut. Allora għodu għoret ma importax, tamma intom jekk inti tagħmel dar tagħmel aktar baxxa minn tiegħi. Jekk inti moskea ġdida ma sax tibniha.
ma tistax tagħmel proċessjoni anke l-insara, ma tistax doqqoq niepen. Ġifieri inti kont tollerat taħt. U di l-irrit il-ġismhom jifmu għatta ċwieċ li qed jaqbżu għall-Arab u għall-Mislem. Dan huma nies intolleranti. Sewwa, tista' toqgħod armi ma jistax ikollok, biss ħanajdlek titħallas taxxa biex naqbes għalik jien. Min jagħmel dik? Titħallasni taxxa biex naqbes għalik jien. Il-mafja. Anki meta kienu bil-vapuri fil-Mediterran, il-pajjiżi kollha li ma kienu xarab kienu jħallsu miżata. Dik kienet oħra terġa', dik fil-Mediterran kellek aħna konna kursari qabdu lilhom u ma kienu kursari qabdu liedna. Issa ħafna pajjiżi Ewropej, eżatt bħal tal-lum istja, eżatt se jirrealizzaw x'jagħmlu l-Ewropej. They throw money at problems. Flok iġġieldu għax huma li huma kienu komdi, kienu 17th century, qegħdin komdi jaraf temot tal-Alġerija, għalu isma' intu kommesata fis-sena u tattakkaw xi xwienet tagħna. U hekk kienu jagħmlu, ma kinux attakkaw. Aħna le, għax aħna ma konx ħalsu meżata, għax aħna l-kavallieri kellhom ġlieda perpetwa kontra l-Islam, aħna konna dejjem x'ismu. Issa mbagħad l-Amerika waqfet l-hom. Attualment bħal dejjem għax tal-aħħar inqalat argument sħiħ jgħidu l-Amerikani għax x'isima minn għalija x'isima qalet dik x'għidu law il-gustuża jemmeħel dik li taqra il-press jismu ta' Trump għaw xizma Levit. Alright, dik t-xar isfa. Issa Nicole Kidman ma nektar mimli. Għal-izma għaslu isfora kollox daw, il-Franċiż għaslom kuma konni xaħna, kiku intom il-lum għed titkelmu bil-Ġermanis. U taħġ kem ħadu għalija u bdojlu ma xintom għaxek għax il-birra tal-indipendenza mbarati. Il-fattu sta, l-għanet jina naħseb jina li rispondewa u rew li umanis li ma japuxi ġifiri tkun grateful. Għax issa d-dazmin, issa rbaħna l-Nazi, l-ħalonju għamana stess, li veri, għal issa l-Amerikani s-għodu najru għamu. Sawa, għax kun għaklux l-Amerikani. Jgħaku ħat li jrid, kieku l-gwerra ntilfet. U dan huwa fatti għalix. U li ġara u l-Amerika kella industrija kbira u għawija b'saħħit apparti l-armata. Apparti li l-industrija tagħha kienet indaħal oħra tad-dinja. Għax ku kienet l-Ingilterra kien jibbombardjawa. Fimt? Ġifieri, u għafat, kiko Stalin, anka Stalin kien jitfarrak, Stalin salva, speċjalment fil-bidu, bl-armi li kienu jabatu l-Amerikani, l-aeroplani u t-tankiet kienu jabatu l-Amerikani. Ġifieri, aħna, we should be grateful to the Germans, to the Americans. Kellhom problema kbira bit-tankiet tagħhom ir-Russi għax ma kienu jifqu. Ma insomma, fl-aħħar ħarġu bit-T-26 li kien eccellenti. Ejwa, wara. Imma l-fattu sta li l-aeroplani, kieku mhux għax daħlu għalihom l-Amerikani, ir-Rossi kull ma kienu jagħmlu jibgħatu n-nies għall-gwerra u jmutu kemm imutu. L-istess kif qed jagħmel Putin illum. Il-Putin l-istess ħaġa qed jagħmel. Ma mhux qed jibgħat in-nies tiegħu ta' Nord Korea. Mux Nord Korea biss, se tibgħat in-nies tiegħu, ma n-nies tiegħu tal-provinċi mbeda biex dawk li jgħixu Moskow fil-gbar ma jindonawx. Ma jindonawx. Ġifieri xir-Russja dejjem hekk ħadmu. Jiena ngħid li n-nazzjonijiet kollha għandhom il-karattru tagħhom, mhux billi jgħidu jiena min jgħid li fid-dinja kulħadd l-istess u li kulħadd jilfilha l-istess. Dik hija ħrafa. Sabiħa, toġobni. Imma mhux kulħadd jitwiled l-istess. Le, kulħadd għandu l-karatteristiċi tiegħu, kulħadd u hemm minnu tajjeb u hemm minnu ħażin u hemm min għandu aħjar tajjeb u għandu inqas tajjeb. Ġifieri noqogħdu ngħidux fid-dinja kulħadd l-istess, tirrispetta l-kulħadd l-istess. Ġifieri qed ngħidu li Hitler u jinnaf u Papa Ġwan l-23 l-istess. Hekk tiġu l-istess argument u. Le, biex hekk, le. Hemm naqra żejra. Ikun hemm, dur umani aħna ma ngħidu xejn aħna annimal aggressiv ħafna, parassita, għana naħseb l-ikbar parassita li għaw Liħabba l-abbużi ta' tfal u kol bizzejed dak il-raġel, ġifiri, għax għamlu ħaddis u kol. Xisbat tajta u pojtila. Għalak kienem kas, l-ikbar kas li ħat ma jsemmi kien il-kas ta' Solidarność. Li Solidarność
irdexxila teleb twaqqa l-ħajta Berlin finalment bil-flus tal-mafja li għazjafu li l-mafja kienet il-Papa kien ġiel il-kalvi biex jissellef il-dozmant il-mafja biex jtijob il-kalvi spiċċa malla u spiċċa mejjet u raġuni diretta il-mara tiegħu sallum għada tajt li qatlu l-Papa. Skuru. Fatt kien sar film il-bankere di Dio hekk jibda il-Papa mi wara imma taf tinduna minnu. U hekk sissa ħadd ma tellaw il-qorti il-min għamel il-film. Ħadd ma tellaw il-qorti. Għax, again, jiena dili, n-nies jisimaw biċċa storja u jortu magħha. Ħanajdlek storja interessanti kont nitkellmu fuq Iżrael l-ewwel. Għax iddejjat li l-Amerikani u r-Russi. Inti taf għaliex l-Arab fil-1948 ma nafx kemm il-pajjiż 5 pajjiżi attakkaw l-Iżrael u laqqa. Inti taf għaliex waħda mir-raġunijiet ewlenin kienet speċjalment tal-Eġittu, għaliex attakkaw l-Iżrael, laqas temmen tal-lum għas tiġik frasek, meta għarajt jena fistajku. Taf għaliex? Għax beżaw li l-Iżrael se jdaħħal il-komunizmu fil-Middle East u l-bdiewa tagħhom se jqubu kontrihom, għax dak kienu kif għadhom sallum, nis tagħhom emmisfer ġifieri, u jħolqolhom rivoluzzjoni. Dik kienet ir-raġuni, ġifieri dokumentata. Għaliex? Għax inti tiftakar li l-Iżrael, l-ewwel gvern Iżraeljan kienu Labor, kienu xellugin. Sewwa, ħafna minnhom kienu ġejjin mir-Russja. Ir-rivoluzzjoni Russa ħafna minnhom mir-rivoluzzjonari kienu Lut. Imma l-magni li kellhom biex jagħmlu l-bullets u l-affarijiet u l-armamenti, għax dik ħadd fiha wkoll, kienu kollha Amerikani. Le. L-Amerikani kellhom embargo u dam ħafna l-embargo fuq l-Iżrael. Tantu hekk, permettili, tantu hekk li l-ewwel armi li kellhom, l-ewwel armi kienu ġew miċ-Ċekoslovakkja. L-armi imma il-magna li tippressa il-bullets. Għax daħlu bil-black market, ma mhux għax tawhom l-Amerikani. Tawhom l-Amerikani, hemm paper trail fuq għadik. Hemm paper, ara. Jekk tawhom minn taħt. Għax l-Amerika damet ħafna żmien embargo tal-armi fuq l-Iżrael. L-ewwel il-pajjiż li kienet jgħin ħafna lill-Iżrael fil-bidunet kienet ir-Russja. Issa r-Russja ma rridix tideri. For obvious reasons. X'għamlet? Qabdet il-Ċekoslovakkja. Għax il-Ċekoslovakkja kienet satellite country. Sewwa. U qaltilhom isma' il-daw tuhom l-armi jgħinuhom kemm tifilħu. U qalet li ċekoslovakkja xi ċekoslovakkja kellhom fabriki kbar tal-armi, ġifieri kellek il-Skoda. Skoda etc. ġifieri. Tantu hekk l-ironija li l-ewwel ajruplan li kellu Iżrael taf x'kien? Becher Smith 109. 109, iwa. Nazista. Aeroplan nazista. Għaliex? Għax dak kien ġej mill-blok tal-East, ġifieri. L-Amerika damet ħafna b'embargo. Imbagħad l-aeroplani bdew ġejjin, kienu ġew xi Ingliżi, ma kollox bil-moħbi. L-ewwel bdew ituhom aeroplani uffiċjali safejna fien kienu l-Franċiżi, il-Mirage. Kellhom il-Wasp ukoll. Ma doka Amerikan il-Wasp tinsix. Ma kienu jiġu bant l-Amerikani, l-ewwel the first official planes kienu Franċiżi, il-Mirage, u damu ħafna bihom, ġifieri sal-gwerra ta' 67, kienu għadhom bil-Mirage ġifieri, għax Franza dejjem hekk, Franza għal dawn l-affarijiet dejjem issiba insomma biex jismu, Ġifieri, il-biża tal-Arab dak iż-żmien kienet, da tinsix daw kienu kollha kingdoms. Ġifieri kellek l-Iżrael għaw l-Eġittu pereżempju, da kien renju ġifieri kien hemm ir-Refaruk. U da beża l-għallu da stat komunist ħdejja. Ridhom għax inkella l-bdewa tiegħu jieħdu l-ideat minn għandhom u jqumu kontrih. Ġifieri, din nies li jgħidu li għax għamu kontra l-Iżrael u għax mi vera xejn anke dit għan-Nakba, this is all. It's rewritten history. L-Arab kellhom raġunijiet. L-ewwel raġuni tagħhom, waħda mir-raġunijiet tagħhom kienet di, li baqgħet magħluha. Li daw qalu da ikun nazzjon għalhekk l-Amerika damet ħafna ma bdiet tissapporti għall-Iżrael,
Għax dibdet tibża li se jkun stat komunist bħal ħafna. Fim dak kienu jaħsbu li se jkunu komunist. Għax kien Labour Party, kien xellugi, kien pereżempju l-kibutzin li qatlu f'7 Oktober, daw kollha kienu pro-Palestinian. Daw kollha kienu xellugin soċjalisti. Kollha. Daw kollha dawk in-nies li qatlu fis-7 Oktober kienu kollha nies anka dawk li qatlu fis-sfina u fil-xewqa u daw kollha nies xellugin, nies bħal ta' graffiti. Kollha. Kollha xellugin, kollha. Għalhekk jgħixu f'kibutz, għaliex x'inhu kibutz? Kibutz ġifieri, inti tinaqas soċjetà sewwa u jew tagħmel jew jkollok pereżempju farm, jew jkollok fabrika, però inti ma tieħu xejn. Kollox post wieħed, kulħadd jieħu li għandu bżonn, però taħdem bħal komunità, komunizmu. Komunizmu. Basikament, that was the idea. Imma l-komunizmu tajjeb għall-ewwel fażi wara gwerra. Issa relevanti biex għandek kif tajjeb. Jiena komunizmu naqbilx miegħu illum. Il-komunizmu jrid jiġi applikat għall-ewwel fażi sakemm jinbena u tistruttura pajjiż wara gwerra. Ma jaħdmux ġala. Imma mbagħad jibqgħu sejrin biha, dik il-problema. Ħanajdlek il-bniedem mhux maħluq biex ikun hekk. Il-bniedem maħluq biex jinnaf jivvinta xi ħaġa u jakkwista vantaġġ. Ejja, mhux maħluq biex jaqsam ħadd ieħor. Ovvjament. L-ewwel mument ta' kriżi l-bniedem jaħseb għal rasu. Jaħseb għal rasu, eżatt. U ma noqgħodux ngħidu f'kollox dejjem. Survival is the instinct. That's all. Ġifieri dilli ngħidu x'naqsmu ħadd ieħor dawn l-affarijiet, and it's clear, if you look at history, d-dinja. Daw l-idejat li taqsam ma' ħaddieħor, li tħobb il-ħaddieħor u li tilqal minnu miskin u li dada, daw finalment dejjem iġibu diżastru. Dejjem. Ma you're still missing a point ta' fuq di l-biċċa ta' xogħol. What am I missing? Mela, ħantik ċans nispjegar. Mela, l-Amerikanu jridu jagħmlu foothold fil-Middle East, sawa? Tinsa l-Ingliżi, attualment iktar l-Ingliżi u l-Franċiżi dak iż-żmien, Imma ma kellhomx ir-riżorsi biżejjed. Mela ma kellhomx ir-riżorsi. Ma kellhomx għax il-Franċiżi u l-Ingliżi kienu għadhom qed iħallsu bħalma aħna ħallasna wkoll. L-armamenti li jintużaw fit-tieni gwerra dinija. Dak fis-plejtis. Ħafna mid-deb Amerikan li hemm ġo riserva u Angliż. Issa, mela x'ġara. Meta sabu xi ħaġa l-Amerikani indunaw li hemm iktar bħala. U l-għal maridu jidħlu fil-Middle East, għax mill-lider fil-Middle East huwa hotspot. Bdew bl-Izrael billi jibatu l-armi minn taħt u jagħmlu u batulhom magna li taħdem il-bullets. Jiġifieri jisiru l-bullets jimtlaw il-bullets bil-polvri u l-affarijiet kollox. Jiġifieri dik il-magna żgur 100% ntbatet mis-CIA. Is-CIA kellha tispiċċa wara t-tieni gwerra dinija, imma mbagħad għaddejja. Imbagħad wara li għandek l-Iżrael imxew għall-Iraq għall-Iran. L-Iran kienu daħlu bi project Ajax. Riedu iwaqqgħu il-gvern tal-Iran. Għax kellhom xi ħaġa hemmhekk. Imbagħad żejt u ovvja. Forget mhux iż-żejt. Żejt lanqas problema. Żejt kollu kienet. Imbagħad skoprew li kien hemm xi ħaġa l-Afganistan ukoll u kienet diffiċli biex jidħlu dak iż-żmien. Spija Russa kien sab dil-biċċa xogħol li kienu qed jaħdmu fuqha l-Amerikani, però bdiet mit-33 imma rħila. U daħlu fl-Afganistan ir-Russi. Ir-Russi tilfu sormhom x'ġara. Għala xi ħaġa mbagħad daħlu l-istess l-Amerikani fil-xismu tilfu sormhom ukoll, imma l-Amerikani nexxilhom fit-2014 jisibu xi ħaġa. X'inhi xi ħaġa ġi? Inti ħadd nista' ma farfex imma tistgħu ssejbu. Eżattament. Kif ħanilek ħanisbtentik spjegazzjoni. L-ewwel rakkonti li għandna ta' dal affarijiet ġej mill-era tal-Mesopotamja. Fejn tliet figuri ma jgħidlekx ikux figura ta' raġel jew da xejn. Suwed imdawrin bid-dawl għaddew fil-lok u ħadd ma weġġa. U minn hemmhekk ħarġet il-kelma xajtan. L-għadu. Fim? Jiġifieri da, u jekk tara l-hotspots li għandhom l-Amerikani, il-blueprint, l-ikbar hotspot hija l-Middle East.
L-ikbar hotspot ta' dal-affarijiet. Middle East huwa l-lum it's a powder keg. Ejja, imma hemmhekk l-ikbar post, l-ikbar lok fejn hemm dal-avvenimenti tal-UFOs u affarijiet oħra. Issa ħajdu li għax int miġnun u dawek. Le, hemm paper trail għandek Gordon Cooper meta batuh fl-ispazju biex jimmappja ċertu affarijiet u sab il-shipwrecks u il-postijiet fejn kien hemm ħafna radioattività. Kollox, ġifieri da proġett kien. Proġett li għadu għaddej sal-lum il-ġurnata biex jinġabru dal-affarijiet. Għal xiex? Għax jekk jinġabru dal-affarijiet, interbaħt dejjem. Tara xinu ma jagħmlu. Ismani, jiena mhux semmerik. Nista' nitkellem biss fuq dak propju ma ċerti. This is a bit of a speculation. Le, mhijiex speculation, għal xiex Trump qed jattakka ċ-Ċajna issa. Għal xiex? Għax iċ-Ċajna qiegħda waslet biex tikkrekkja dit-teknoloġija. Għalhekk l-unika problema li għandu Trump biċ-Ċajna għax jekk inti tikkrekkja dit-teknoloġija, inti jekk timmanipola l-gravità, tista' tagħmel kollox. Daqshekk. Issa. Ismani, jiena mhux semmerik. U apart il-fatt jiena nemmen li. Ħareġ jitkellem il-Ministru tad-Diviża għal isma' aħna għandna xi affarijiet taċ-Ċajna. Aħna għandna xi affarijiet mhux ta' din id-dinja u qed nużaw l-AI biex nikkrekkjawha. Jiġri da open, għala żobbhom. Allora isma' aħna qed naħdmu fuqhom daw. Onestament, let me put it this way. Jiena ma tantx nista' nitkellem fuq hekk għax ma nafx. Ġifieri jiena dit tip ta' informazzjoni ma nafix. Naf li hemm xi spekulazzjoni fuq dal-affarijiet li jista' jkun. Jiena ma neskludi assolutament xejn. Fit-33 ġara. Fit-33 Mussolini ġabar il-UFO minn Maġenta. Fit-34 qasmu l-atomu Ġermaniżi u bdew jaħdmu fuq nuclear project. Ma fimli, jiena naħseb li dawn huma pjuttost spekulazzjoni, ġifieri spekulazzjoni. Għandek il-paper trail, m'għandek spekulazzjoni. Iva, imma xorta jiena biex nista' nitkellem fuq dal-affarijiet. ċert, ikolli naqra iktar. Jiena ġifieri ismani, jien mhux qed immerik, jiena mhux qed ngħidlek. Jiena jistgħu fitxuhom dal-affarijiet. Żgur li hekk ma jiena ma ngħidix dik. Jien kellim skolant. Xtaqt inġibu fuq il-podcast, jinkellim skolant Iranjan, mhux Malti, Iranjan. Da, jistudja l-history tal-Iran. Li ġara fis-70s kienet wake-up call għalih. Fimċiret ngħidlek, li ġara fis-70s l-Iran li ħadd ma jitkellem fuqu. 80s, sorry, bej 70s u l-80s. Għax palissa mhux niftakar id-data. Kienet wake-up call għal dar raġel. Fej għal isma da xini dil-bicċa ta' xogħol fejn aħna ma nafux x'inhu jiġri kif l-ajruplani tagħna qed jaqgħu jisom safar tal-bejt. Fim ċerrit ngħidlek jiena din kienet wake up call għal dan raġel li huwa studjus Iranjan. Ejja ma sma' li ħanajdlek jiena li jkun studjus u li da għanarja ma tfissirx daqshekk għax jiena finalment naħseb jiena llum skoprejt and this is more li nista' nitkellem fuq jien. Llum skoprejt li la l-intelligenza, la l-edukazzjoni, l-universitarja, mi ebda xejn garanzija li dak li bidem jaħseb huwa tajjeb jew minnu li għandu raġun. Fimt? Għaliex? Għaxana kolħat jiffiltra l-affarijiet bil-vizjoni tiegħu. Jiena fil-fatt ngħid it-teorija tiegħi in-nies ma jfittxux il-verità. In-nies dejjem ifittxu dak li jaqbel ma li jaħsbu li huma dawk li huma jaħsbu li l-verità. In-nies il-verità tista' tkun qiegħda staring in their face u ma jaċċettawix. Għaliex? Għax ma tkunx taqbel ma dak li huma jaħsbu li l-verità. Issa tgħid li tista' tkun intu wkoll. Iva, nista' nkun jien ukoll. Tista' tkun intu wkoll. Ġifieri jiena biex xi ħaġa ngħid naċċetta u llum at my age naf li tolħajt għajt ħafna affarijiet li deru li huma l-verità mbagħad ftit wara jew ħafna wara tiskopri li fil-fatt ma kienu l-verità xejn. Naħsibha 100 miljun darba qabel ma ġifieri hekk ma se jkolli evidenza ċara tal qed tajt int. Min issa ngħidlek le mhux veru qed tajt iċċuċati, mhux se ngħidilek dik għaliex. Għax tajx kemm kien hemm affarijiet
li għalulhom le mhux veru qed tajt iċċuċati. Kien hemm affarijiet le mhux veru tajt iċċuċati u lillu pereżempju meta ħarġu l-ewwel darba u jekk kien bl-idea ta' tectonic plates lid-dinja l-qoxra ħadet ċaqla tajt kemm ċewċuħa għalulu u batuħ jara psikjatri u. Bħal dak li kiteb il-ktib ta' Adam Endif fejn għalli xiftijat id-dinja u da. Dika, again, dikem teori, per esempio, dik teorija li, again, jina ma nistax najt iva veru, ma nistax najt le. Minna li tamel sens. Sku, tamel ħafna sens. Dak inti semmi il-Hobgood. Hobgood. Daka il-preface tal-ktib tijaw, għamelu l Einstein. Ġifri, naħseb, għandu xizimom b'saħħithom ħafna ġifieri u li d-dinja il-wobble tad-dinja li jasal ċertus billi taqleb possibbli ħafna. U jista' jkun ġifieri li kien hemm żmien meta kien hemm ċiviltajiet avvanzati li jekk ġrat xi ħaġa bħal di jisparixxi koll ma jibqa' xejn għax xift bħal dik di tordhom kollox. Speċjalment jekk tkun soċjetà bħal tagħna. Ħafna żaqas irrealizzaw illum aħna 3/4 mill-arfin tagħna qabel kellek ktieb, kellek librerija. Illum laqqas dik m'għandek, illum tidħol fil-kompjuter aw semmew li app x'isimgħu tiegħu l-intelligenza artifiċjali. Ittieħ sentenza. Għajlu għamilli storja fuq raġel li intaqa ma' mara u dawk li kienet saħħara u li għamlet l mamud. U kem dila twila? 3 paġni. Għasa ħat ispiċċa xiktimilek u perfetta. You know? Xorta t-terranġa. Issa, what I mean is this. Illum 3/4 mill-arfin li għanna ħna. Kieku sir kataklizma, laqqas ktib ma jibqa'. True story. Għaliex, għax kollox qiegħed electronic, kollox qiegħed inditeraw fil-xismu. Ġifieri inti aħna and this is u di ħaġa li ħafna nisaqs realizzaw. Jiena naħseb li jiena nemmen palissa tnejxu fi żmien ta' dekadenza kbira u żmien ta' bidla kbira. You know? Mhux qed nirrealizzaw li l-umanità jina li għatider ċar li waslet għal bidla kbira biex ma nedirix erda kbira. Għal raġuni wahda, mux għax ħafna dnub, u għax ħafna dawk mu veru xej. Dawka l-lub jider li għaw ħafna iktar dnubit minn qabel, jider li għaw ħafna iktar taħwit minn qabel. Ħabba l-internet. Ħabba l-aħbarijiet li jiġru iżjed. Imma there is one thing, it's a sure sign li dis-soċjetà hija dekadenti u taf x'inhi? Li sirna speċjalizzati. Għaliex, għax kull speċi, meta ssir speċjalizzata, jiġifieri kollok it-tigra per eżempju il-toted cat, dak kien speċjalizzat jikoll ċerti affarijiet ċerta klima. Ma li sir speċjalizzat, għajt laqbat it-triq tal-estenzjoni. Palma tiġrilhom l-orka, so. Kif qed jiġrilna aħna? L-orkas ukoll. Imma aħna, insihom l-orkas. Kien hemm grupp ta' orkas qabdu jiklu dat-tip ta' salmum, dat-tip ta' salmum m'għadux issibu. Eżatt, issa aħna xiġru għandna. Aħna spiċċajna, qed sirna niddependu kważi għal kollox mill-elettriku, mill-internet, mid-dalaf. Jimmaġina kieku għada. Ma jkollniex iktar x'isimgħu x'għidu di. L-elettriku għaw, il-power, kiku, we're back in Stone Age. Stone Age, da. Nispiċaw noqtlu xurxin, niklu xurxin. L-erf li jisparix, literalment jisparixi, għax l-lum naħseb għazbaqa hard copy ta' affarijiet. Għallum għas il-pjanti naturali l-insibu fit-triq ma jafu n-nis xie tittiekol biex ma joqtlokx. Eskun dekora, għalli, sirna speċjalizzati. Għalli, għax li kien essem dak jisajjar li. Jek kunu ġi wahdi, ma nafx nsajjar, jenħu minni, ma nafx, għalli, drajt xaħat sajjar li. Jombur restaurant, ġibri, sajjar li, immur restaurant Nikolem. Satajt li kulħat, le, mux kulħat, imma, ġifiri, that is a sure sign, meta n-nimali sir speċjalizzatek li jiddependi minn ħaġa wahda,
Aħna niddependu kollox bit-teknoloġija. Aħna l-lum sirna niddependu 100% mit-teknoloġija. Ma rridx ngħid li ninqerdu, imma jiena ngħid li kieku għadha tispiċċa t-teknoloġija li possibbli hu. Ġifieri dak kun hemm solar flare, pereżempju, tista' taħraq kollox u għaddiju ġifieri. 3/4 minna u go back to anki nuklear, bomba nuklear. Jo, bin-nuklear, whatever. Ma sirna niddependu minn ħaġa waħda. U dik l-ħaġa li jista' jġru speċi. And I think, that's what worries me. Appart il-fatt li l-lum qabel kont tagħmel gwerra tintaqa' falqa x'imkien, bħal Waterloo pereżempju x'imkien il-Belġju, għad jispara fuq xurxejn, imitu skosselu fuq għaddiju. Illum lew. Illum hekk taħdu qed nara fuq il-bombi atomiċi. Ġifieri missile wieħed ikollu 16 warheads. Wieħed. U dak kull wieħed minnhom kapaċi joqtol 140,000. Ruħ, bum, mill-ewwel, bum. Ġifieri time 16. Ġifieri il-gwerra il-problema l-lum mux li għana sirna iktar ħażina mill-li kienu nista' qabilna, għadu mux vera, n-nis dejjem l-istess kienu, dejjem kienu promiscuous, dejjem kienu greedy, dejjem kienu persekuzzjoni. Il-lum the scale of things, il-lum nista' neqret belt, fej qabel stajt neqret għazbelt, stajt neqret, nintaqaw falqan, għadu nġildu, minnu b'saħħtu jħawel, għabel ekki. Ma kienu ma kienx il-bomba atomika, eżempju, ma kienux jifqu l-Ġapan. Ejma veru, jina ma ratijom xtort, jgħad kuħat li jrid, ma ratijom xtort l-Amerika, l-Amerika kellhom choice. Isma, ninvadu l-Ġapan, u għat nirriskjaw li jmutu miljon ruħ soldati tagħna, jew kella nitfawlhom bomba atomika, imutu l-istess nis minnaħa tagħhom minn naħa tagħna ma jmut ħadd. Kiena bħalhom kont nagħmel, la għandi biex. La bħalhom kont nagħmel. Għara, sa' kienet kontra l-nazist, ma importax. Da' għawada kontra l-Ġapan, saret, jena da' najt li iva. Issa min jismani jgħed l-inti ċiniku, tant miġnu, ċiniku, jena jgħed l-inti ċiniku. Imma ma ta' tikber, mux jessir ċiniku, jessir, mux prattiku, pragmatiku. You look at things. U tinduna li dal-ħafna xsibijiet u filosofiji u paroli meta ta' sarom m'hemm xejn. Finalment, it's a matter of survival. Dejjem se jitfaċċa xi Putin, jew xi Pol Pot, jew xi Hitler, jew xi Mussolini. Daw ara kemm jgħidu għax paċi universali, tista' ddum tajt paċi universali, tista' ddum tajt għandna. U jew għax issa dal-aħħar nismgħux l-Ewropa, għax issa jduħdu tfal tagħna l-gwerra, xi jarmaw għall-gwerra, x'inhom jagħmlu l-Ewropa. Ma toqgħod hekk bil-qalzit ta' taħt. Ma nindaħlux. Ma tistax ma tindaħħalx. Ma nindaħlux. Ma tistax. Di li niġġieled ma nies fuqha u ma xtaqx nidħol fuqha. Ma fakit ledin hawnhekk. Mela aħna min ta' familna neutrali. Dik daħqa fil-wiċċ. Iwa rajt, ejja neqpaw neutrali. Ma tistax tibqa' neutrali. Ma tistax kif? Ma tistax il-neutralità teżisti biss jekk għandek pont tal-ħadid. Jekk għandek ix-xabla f'idek, tista' toqgħod neutrali kemm trid. Sakemm ma ssib xi ħadd xabla kbar minn tiegħek. Dan għandek bżonn mhux ix-xabla? Le. Jekk ikollok dan, mhux ix-xabla tagħmel drones, killer drones. Ejma ma arba, xabla moħħok. Inti dejjem tittaħdem fuq il-ktib rajtu The Art of War inti żgur. Issa, xi jgħidlek hu fil-ktieb? Aħseb għall-armamenti qabel ma tiġi attakkat jew tattakka. Issa, Putin ma mexek, Putin ma ħasibx għall-armi qabad u attakka ma kellux armi. Le, Putin mhux hekk għamel. Putin miskin, għax hekk ngħidu miskin. Da ma kienx jaf kemm kienet estiża iċ-ċirku tal-korruzzjoni f'pajjiżu. Da kien minn għalih li għandu armata b'saħħitha ħafna u li tista' tkaxkar ħaseb li l-Ukrajna mhux se taqaflu, sewwa ħaseb li l-Ewropej jagħmlu bħas-soltu u jżommu lura għal nidħol nkarkar. Putin ħaseb tajjeb ħafna. Putin il-problema tiegħu kienet l-ewwel l-ikbar għadu li kellu Putin waqt għandu u ma niesu. Għax niesu ma qalulux da li il-ġenerali, per eżempju, min kien jħossib jixtri tires, ħanżem il-ekkas, per eżempju. Da kienu jixtru tires, military grade. Sewwa,
biex imorru jġildu bihom għal-vetturi militari. Mela, jixtruhom. Sewwa? Ibijawhom. Fuq il-black market. U l-vetturi tagħhom għax għalhom gwerra tefawlhom tires normali. Meta marru l-Ukrajna daw, ma ħadmux. Daw spiċċaw it-tankiet, marru u t-tankiet u sabu ħafna mill-koper sparixxa. ħafna mill-xajdu l-omma, bil-computers, sparixxew, għalix, għax kienet juħseb bieħom. Dik il-problema ta' Russja kienet, ta' Putin, li damin għalli għandu armata, ma kellu xejn. Ma kellu xejn. Fimt? Biex ta' xaqan ċerta nies li daw irridu jqfulu, nemmen li daw they revolutionized war, jina naħseb l-Ukreni, ikunu bola wara dil-gwerra hekk ma jdaħluhomx fin-NATO, għax daw llum tant għandhom esperjenza ta' xini modern warfare. Tant sviluppaw pereżempju speċjalment fuq id-drones pereżempju affarijiet oħra, li daw llum dawk tridhom miegħek. Illum daw saru esperti. Illum saru esperti iktar minn NATO kollha f'daqqa ngħidlek jien. Ma nista. Daw ta' biex jġildu tankiet li jiswaw il-miljoni, għanna bedroms għanna tixtrihom 200 euro. Iwa, rajt, imma xorta. Imma daw illum għarax esperjenza kbira għandhom. They revolutionized war. Xorta xaħġa primitiva. Ek tara. Le, ta' mux endunajna li primitiv huwa tank tal-gwerra. Jiswadok, di l-istess storja, ħanajdlek, di l-istess storja tal-battleship. Sattini gwerra, il-battleship huwa l-aqwa arma li jista' jkollok. Ok? Mbagħad skoprejna li jmur x'ismu għaw aeroplana Swordfish tal-ewwel gwerra b'ksibit ċaruta b'żewġ x'ismu torpido kemm jiflaħ jiċċaqlaq u b'torpido l-aqwa battleship li kellu Hitler. Arra ilu. L-istess ħaġa meta Taranto. L-istess ħaġa Pearl Harbor. X'ġara? Overnight aeroplan li jiswa ħafna inqas minn battleship b'torpido waħda kissirielek mela allura indunajna li oldi blada high-tech u kollox ma jiswa xejn għax inti mbagħad ikollok biċċa ċuċaq drone li drone tank ta' 3 miljuni. Ġeles majt bid-death rate ta' Tesla. Smajt bi death rate ma l-lum ta' zisti, ġiviri. L-lum ta' zisti. Għadama ma, per eżempju. Taf xkienet imma dik death rate ta' M'għandix idea. Bħal shockwave. Ma naħseb mhux shockwave speċi bħal. Imma eżempju il-problema li kellhom li anki per eżempju il-bniedem imut għax inti il-bniedem għandu jekk ħajaddi da shockwave minnu ħatwaqqaflu qalbu. Mux objaw. Ġifiri. Mux saġa bħal-laser, il-laser l-lum sar parti mill-ġismu. L-lum Izrael dal-waqt sperimentaw bil-barma ġdida flok il-Lion Dome li flok jitlaw jisparaw missajl. Daka kull meta jisparaw missajl biex waqqaw missajl ta' Hamas li jiswa jinnaf Nsejt kem jiswa. 300 euro. Nsejt kem jiswa. ċuċata jiswa ta' Hamas bxej. Tispara l-roketa għana ta' 200,000. Kull darba ġu. Issa da sabu għet jisperimentaw fuq laser li da kull ma tiswih $5 kull darba li jispara. It makes sense. Għax il-lum dik interessanti per eżempju. Il-lum per eżempju il-gwerra ma d-nix qabel għasiġik frasi kellhom fuq tini gwerra dinija u tajt għax l-armamenti qed jiswew titkellem jisparaw fuq xulxin u ajruplani. Illum anke l-gwerra saret cost effective. L-gwerra saret xekk ovvjament. Ma sa qabel ma kienx irraġunaw hekk ġifieri. Jekk toqgħod ifhem. U l-ħaġa stramba li eżempju għaddejjin fil-gwerra, iċ-Ċajna tixximant l-Amerika, l-Amerika tixximant il-Russja, il-Russja tixximant l-Amerika. Mix ismani, ħanajdlek, kiena kont naħseb. Għax l-affarijiet ħaqqala ġennuni. Le, għala mistaħseb li dik hija xi ħaġa tal-lum ta'. Naf ila ħadd. Le, ħanajdlek jien. Mela, pereżempju naħdu Malta aħna. Aħna konna miġġildin man Nord Afrika, dak kienu l-Musulmani aħna. Imma meta kellu bżonnhom il-Gran Mastru kien jagħmilhom ċertifikat biex jistgħu jmorru jiġu ma jagħmluhom xejn. Jekk tara pereżempju jekk tara il-gwerer ta' reliġjon,
fl-Europa għamlu biex 100 years war. Mostly kienu protestanti kontra l-Catholics. Central Europe u ekku, ma l-iktar, mux l-Italja, l-Italja għaddet minna qabel. Ma nizlux daqs. Le, għax l-Italja, il-gwerer kienu l-isfel sal-15th century. Ġifiri kellek il-gwerer ta' meta l-imperatura u xismu Charles V invada l-Italja, invada Ruma, u mbagħad il-gwerer bdew isiru l-fuq għaliex għax ovvjament inti kellek ħafna pajjiżi saru protestanti fin-nord, kellek Sweden, il-Ġermanja, l-Olanda u l-Ingilterra u da kienu jiġġieldu mal-Catholics li kienu l-Awstrija, li kienu Franza, Allora l-ġlied kien isir mostly in Central Europe. Dak iż-żmien il-Ġermanja ma kienx teżisti, il-Ġermanja kienu xi 10 stati. Allora kien ikollok. Mela dal-istat Catholic qed jiġġieled kontra dal-istat li huwa Protestant. Sewwa, u dal-istat li ieħor qed jgħin il-da. Dal-Catholic qed jgħin il-dal-Catholic biex jiġġieled kontra da. Tinqara xi ħaġa li l-interess ta' daw li jitlaq il-da u jmur Catholic jgħin lill-Protestant biex jiġġieled lill-Catholic li ieħor. And this was normal. Normal. Iġifieri dilli qed ngħidu llum ġiex ma tafx min huma min. It's not true. Il-bniedem hekk mabur. Il-bniedem il-gwerra jara l-interessi tiegħu u ta' dak il-ħin, ġifieri mhux long term. Ma ġifieri dina fisbi l-gwerra ta' reliġjon kienet tiġri regolari li inti qiegħed pereżempju oħra kien ikollok pereżempju ir-re Sweden, pereżempju jew ra Sweden. U daħt jiġġieled kontra pereżempju l-Franza, jew mela Sweden, Protestant, Franza, Catholic, sa dak iż-żmien l-standing armies ma kienx kienu x'ismu, kont qiegħda bil-merċenarji. Merċenarji. Mela dak Sweden, Protestant, ħafna mill-merċenarji tiegħu huma Catholics. Għaliex għax kien hemm ħafna Ġermaniżi mill-Bavarja kienu magħrufin li huma merċenarji tajbin, ħallas u morru jiġġieldu. Ara taħseb. Damet għaddejja dik il-gwerra? Damet xi 100 sena għaddejja dik. Damet kwa spiċċat. U tħalt fiha ħabba ċaż damari dik il-biċċa tax-xogħol imma ħin. Imma ġifieri dilli ngħidu għax llum kulħadd taħawwat u da jiena assigurak li min jaf il-history, min jinteressaru fil-history, jinduna li t-taħwit mhux vera beda llum. Illum li għandna aktar tarif. Qabel, hekk hemm gwerra għaddej, pereżempju Nelson, il-funeral tiegħu sar xarej wara. Daqshekk da, sakemm waslu bih Londra. Għaliex, anke aħna ma nifhmuhiex pereżempju il-battalja ta' Trafalgar. Dik daw jħarsu lejn xulxin, rasqil lejn xulxin xi 3 sigħat. Mux bħallum, timxi u bum-bum-bum, le, da xie 3 sigħat, għanna, ma tistax tinżel wara timbotta xwini biex tasal iktar balajn. Fimt, dak iż-żmien kollox iktar bil-mod, istra bil-mod. 3 sigħat res, għanna ma tistax, għax tiddefendi mir-riħ. Mir-riħ, eżattament. Ħafna nies illum aqqas nifhmu għalik. Illum aqqas nifhmu għax, illum aħna rridu morru x'imkien. I have our own locomotion, benti dak iż-żmien much slower. Aħbar kienet id-dumma tiġi żmien. Fil-fatt, Rothschild kien għamel balla flus fuq il-battalja ta' Waterloo, għax dak kien investa fuq iż-żewġ naħat. Astja. Mela. U mbagħad kellu l-aġenti tiegħu il-Belġu, għax dak kienu familja Lut. U dak kienu missier u tfal min kellu l-Bank Franza, min kellu Balt il-Belġu. Ma l-ispiċċat l-xismu kellu l-aġenti tiegħu. Telaw jiġu għanda għallu rebħu l-Ingliżi. Da mar l-stock market għaw ta' Londra. U xeret il-kelma li rebaħ Napoleon. Da kull min kien investa f'Napoleon, bada jbieħ għadna, bada jbieħ. Sawa, xizmu, u bada jixtri, birħis, għaxu, tilef, għax, fimt, u sar faru. Far, miljonar. U far. U kien diġa sinjurun. Eżguru. Imma għaliex għax kellu xaħat jaġġel iktar minn ħaddieħor biex teħ informazzjoni l-oħrajn ma kellhomx. Mara dak iż-żmien l-affarijiet, aħna llum jiena ħaġa tolqotni, aħna llum qed ngħixu fi żmien, jiena llum mirakolus. U ħadd manduna. Aħna we take too many things for granted.
Għamin, immaġina, jina fi żmien meta kont żgħirin, kux ħadd jgħidli, isma' sellifni naqra t-telefon, ħalli jinnaf, ħalli inkellem, ma nafx x'nagħmlu bih il-mobile. Ċempel. Imma aħna mhux biex iċċempel biss, biex nagħmel calculation. Lala kien miġnun. Il-telefon trid biex calculation, biex tagħmel calculation trid calculator. Le. Fimt, illum għandna biċċatul. Daqshekk. Dejjem fuqna. Daw affarijiet li konna aqas narawhom fis-science fiction ma konna. L-aħħar għaddej hekk minn fażi. Pettilli ma nafx għaliex, bat nara ħafna films ta' science fiction tal-50s. Tistaġeb kemm ma konna nafu xejn. Tistaġeb kemm konna għadna lura anke fis-60s. Anke fis-60s tistaġeb ma konniex nimmaġinaw it-teknoloġija li jista' jkollna llum. Illum pereżempju, qabel kont tara xi film ta' James Bond bl-arloġġek u qed ikellem il-xaħat. Illum vera. Illum għandna l-arloġġ. Illum vera. Il-mobile. Il-mobile tista' teħdu fuq l-arloġġ inti. Qabel pereżempju konna naraw ta' dak x'kien jismu dak il-kartun. Kienu jċemplu fuq fuq x'ismu. Ġurnata l-istess. Jo, telefon bla wire. Il-losta, tkun xi sinirum biex ikollok telefon bħal dak, you know? Ġifieri, li qed ngħid jien li aħna qed ngħixu fi żminijiet, jiena ngħidilhom mirakolużi jew. Anke l-fatt, għax realizzaw għax l-Ingliżi kolonizzaw id-dinja, isma' l-Ingliżi biex marru l-Awstralja kolonizzaw, għadax ħadd mar fuq vjaġġ ta' 3 snin. 3 kwarti mill-krumietu. Ġifieri għamlu sagrifiċċji enormi biex marru l-Awstralja. Illum l-Awstralja tmur l-maksimum 14 żija ma nafx kemmi. Dak kienu jieħdu 3 snin ta' biex kolombu bar l-Amerika dam xi xahar. Ma l-Amerika kienet diġà skoperta. Ħallija, rilevanti ġifieri, il-fattu sta li illum naqblu nitla' f'ajruplan. Mhux hekk. U sija wara qiegħed Ruma ta'. And we take it for granted, ġifieri isu. U jiena dik li nirrabja, jiena niddejja l-umanità, dik waħda li ddejja l-umanità, bħal bl-istess l-Amerikani għax m'għandniex għalfejn kun. We have to start learning. To be grateful. To be grateful, mhux lejn l-Amerikani biss li kieku ma kienux huma veru l aħna kollha Nazi, imma li xi ħadd ivvinta magna li biha llum anka tal-Ewropa, għax l-Ewropej il-bojot belaw id-dinja, xamlu l-kulħadd il-sir, imma mhux huma kellhom it-teknoloġija, da ħadd ma qal l-oħrajn tagħmelix. Da sempliċement li l-Ewropej kellhom a certain state of mind li daw b'xi mod. Daw għallux l-oħrajn tagħmelix di, anzi bejniethom kien ma jagħmluhomx l-affarijiet. Waħda mill-ikbar, u naħseb li hija marbuta ħafna mal-Freemasonry. Waħda mill-ikbar skoperti kbar tal-Medjuevu taf x'kienet? In-numri Arab. L-Ewropa ma kienx hemm, l-Ewropa kienu biex tagħmel kalkolu. L-alġebra. Le numri l-1, 2, 3, 4, 5, 6, anzi, id-zero. Li fil-fatt dak ma raf xejn, dak huma numri Indjani. L-oriġina tagħhom hija Indjani, id-zero l-Indjani b'mintaw. Sa dak iż-żmien inti biex tagħmel kalkolu biex tibni katedral, it was impossible. Bl-X u Z u l-111 u l-V, it was bloody impossible. Mela dak ir-raġel li sar jabdaw in-numri Arab u beda jużhom bil-mobi, dak isu xi ħadd fi żmien ir-romani ta' computer. Tiftehmu, u jiena lek naħseb li l-istorja kollha tal-Freemasonry għandha l-roots tagħha għaliex għax dak il-Mason li kien jaf daw in-numri sa ta' jibri katedral, ħafna qabel u ħafna ħjar minn oħrajn. Ejja, mhux hekk mela. Imma di ħafna nies ma jarrealizzawiex kemm kienet importanti in-numri, x'differenza għamlu. Żgur. Enormi, ma differenza kbira. Imma l-Arab ivvintaw l-alġibra mbagħad. L-alġebra, l-Arab, fimni ħafna pajjiż. Għalhekk ikkomplikatu ma nifhmux. L-Arab, dnub jaħasra għax mhux l-Arab kollha, imma dak kien hemm pereżempju l-Università ta' Damaskus pereżempju. Dak kien hemm grupp dak iż-żmien Alla kienu huma. Għax ikollhom laqqas għandna pereżempju
il-kidbiet tal-Griegi, ta' Plato, ta' Aristotle, għax huma konservawhom, huma għax fl-Ewropa ntilef kollox ma kien baqa' xejn, kien intilef kollox. Li ġara mbagħad li kien tfaċċa wieħed hawn fattem ktieb jismu The Closing of the Muslim Mind. Li daqqa waħda ġi għallhom żommu xejn waħda, għallhom ix-xjenza hija tax-xitan. Għallhom fid-dinja kollox isir jekk kien italla u x'inhi italla. Ġifieri m'għandekx għalfejn tistudja, m'għandekx għalfejn minn dakinhar ilgħu m'għamlu xejn iżjed. Ġifieri issa daw kienu at the forefront jiġifieri l-alġebra, kelma alkohol hija kelma arbija oħra, l-astronomija. Astronomija, daw kienu at the forefront. Meta l-Ewropa kienet kolħat jiġri fit-toroq ma ħamux jinten u ma kienet, daw kienu at the forefront of science. Daw kienu diġa fuq l-atomu, per eżempju, jiġri daw kienu mbagġi għallhom isma' dak nuk mejjet u eridhom. Min erdu l-Arab. Neħdu 5. Mela Salf, fuq Malta neutrali. Għax fuq dim ma bin. Għalajdek, il-neutralità ħaġa sabiħa. Laqqas, anzi, sorry. Tista tkun ħaġa sabiħa, ġinaqqas naħseb li ħaġa sabiħa, ġinaqqseb il-neutralità. Ħanna mlu ċara, ħna qatt ma konna neutrali, għadna maħniex neutrali. Aħna suppost nazzjon, naħsebu għara. Ismani, il-neutralità għanda prezz bħal mandu kwalunkwe ħaġa oħra fid-dinja. L-lum per eżempju anka Sweden ma baqax neutrali, l-lum Sweden daħlet man NATO. L-unika naħseb pajjiż li baqa għal-minu li ġi frasi mill-ewwel neutrali huwa l-Svizzera. Svizzera naxxira ma tidħolx fit-tieni gwerra per eżempju. Fl-ebda konflitt kważi. Imma għaliex, għax l-Svizzera diffiċli tinvadija, ħafna diffiċli tinvadija. L-Svizzera imdawra bil-muntanji u it's very, very, very difficult to invade. Barra minn hekk, l-Svizzera huwa l-bank tad-dinja u ġifieri ħafna mill-belliġeranti kellhom flushom hemm. Ġifieri ma kienx jaqblilhom ġifieri. Issa Malta neutrali, jiena għajdla ħrafa. Jistajtu jgħajtax minn toħuħax dal-għax li għor. Malta neutrali ma tistax eżisti. Għaliex, għax l-istoria torina li jekk pajis ikollu bżonnok, jiġu jihdok. Sakemm ma jkollokx l-ambuba kbira, ikbar minn tiegħu, titkun ikbar minn tiegħu. Fimt? U taqaflu. Għaliex, għax għala t-tini gwerra dinija, kellhom bżonn Norveġa, ħaduha, kienu neutrali, l-Olanda kienet neutrali, il-Belġu kien neutrali. Ma sawa xejn. Għax minu b'saħħtu. Anki Finland. Finland, Russja, daħlu r-Russi. Imma ifimni. Jiena u sabiħ allura għax niftakar mi għajdu għax kellna l-Italja suppost kienet tiggarantixxi n-neutralità tagħna. Ma l-Italja kien hemm il-każ tal-ajruplan ta' Ustika, ma nafx qatt ma jitbiha, dak kien l-ajruplan ta' Ustika, dak kien ajruplan tal-passiġġieri, telaq minn għalija minn Bologna u kien sejjer x'imkien Sqallija. U ġifieri kellu xi 80 passiġġier fuq, da halfway through sparixxa. U sabuh il-biċċiet tiegħu ġifieri, u da ħafna ma tellaw u da waqa'. Bdew ifittxu, bdew dajdu bomba, u mbagħad insomma tax kemm qaraw salluma għadhom ma ħareġ l-Italja. Għadhom jiddiskutu imma l-fattu stala li da. L-istorja jedi li da dak iż-żmien tal-pajjiż l-Italja li suppost kien se jiddefendi lilna jekk ħatem lilna xi ħaġa. Franza kienet qaltilhom l-Italjani. L-Italja dak iż-żmien kienu għamlu dil ma' Gaddafi. Minn taħt, fuq iż-żejt. Tihom il-żejt bil-prezz panna. U nalqu għajnejna. Jiġri. Laġġib. Laġġib. U nalqu għajnejna jiġri. Għax is-setti ġim ninse. U da kienet ikun hemm ħafna air traffic ta' MiGs Libjani fil-Mediterran. Ir-Russ Franza ikkuntattat l-Italja għal telesma. Araw se tagħmlu għax next time se nitilgħu waqqgħu. L-Italja ġiet titnejjek.
This is the unofficial, għax official story m'hemmx ġifieri. Għax hemm min jgħid li kienu l-Amerikani li waqqgħu, għax fil-fatt that turned out. Li waqqgħu mis-sila il-dal ajruplan tal-passiġġieri ġabitu 80 ruħ. Sewwa. Issa the most version li da kien ajruplan Libjan telaw għalih il-Franċiżi biex ma jaqbduhx. X'għamel intefa' taħt dal-ajruplan tal-passiġġieri biex fil-radar jidher wieħed. Da spara għalih il-Franċiż u laqat il-liħor. U xorta riskjaw il-ħajja tan. Ġifieri da kien il-pajjiż l-Italja ara kemm kien pajjiż serju li kien suppost se jgarantixxi il-neutralità tagħna u kontra min. Ġifieri da kieku ġiet ir-Russja l-Italja kienet se toħroġ għalina, ġifieri għalija di kienet ħrafa. Biex tara kemm mbrunjun. Biex tara kemm huma kakk Italjan segwi l-istorja tal-Lansja fir-reli. Italjan, ismani, il-pajjiżi bħal bnedmin kollha għandhom il-karattru tagħhom, fimt? Ġifieri meta tara l-istorja ta' Franza u tara l-istorja tal-Italja, tinduna li daw ħafna minnhom. Ebda pajjiż ebda ħadd nobody you can rely on. You can only rely on yourself. Issa, jekk inti m'għandekx armata biex tiddefendilek innifsek, tista' tagħmel garanziji ta' neutralità għax hekk kienu jriduk. Jiġu u joħduk. Aħna pereżempju t-gwerra għax konna laki, għax aħna diffiċli tinvadina. L-Italja rdet tinvadina fit-tieni gwerra. U kien id-diffikultà taf x'kienet li aħna l-bajjiet tagħna. L-ewwel nett aħna għandna ħafna eli iżgħar. Ġifieri diffiċli tidħol b'tankijiet u affarijiet hekk, diffiċli ħafna. Mhux bħal barra għandek kemm tara bajnejk, biex ta' xaħna għandna l-bajjiet tagħna twal kollha. Pereżempju tal-mellieħa jew ta' intuffiħa kollha twal. Ara x'jiġri. Titqis li landing barges u affaritek li nintużaw fil-xismu, dak iż-żmien kienu għadhom Italjani ma kellhomx, dak iż-żmien kienu għadhom bid-dajja u b'xilanċa jdu jiġu, ma kellhomx affarijiet apposta. Allura daw li kien, da biex tidħol pereżempju til-Lendja x'ismu għaw l-Adira, fimt? Inti għandek on this side u on this side art. Sakemm tidħol biċruk. Biex taxxaqa, biex mbagħad tibqa' tira tattakka, titla t-tela tal-mellieħa. U aħna kollek il-bajjiet tagħna. U dik kienet ir-raġuni prinċipali li qatt mbagħad suppost kienu se jiġu, fil-fatt kienu bdew jittrenjaw anke Taljani bil-paratroopers u hekk, imma skoprew ma tistax. Ġifieri aħna jekk hemm xi ħaġa li tista' tiddefendina. Il-ġeografija ġifieri, però again illum għazbis t-ġon frażom, naħseb jisakka ma tkun xaġa important, ma nafx xaġa partikolari, għax il-lum bil-missili, għaffajtek, meta tisma li missili għandu renġ ta' 300 mil. Ġifiri da, għasem għal-fejers. Għasman dawx għal-fejers u law. Ġifiri għadi tal-jonkella di għax issa, jibdew batu n-nistana għal-gwerra, u xiex di jibatu n-nistana, aħna ekkanna 3000 ruħ. 3000 ruħ taf ġifiri jiklu għom f'ġurnata. Xiex il-Madonna se jibatu s-soldati Maltin? Appunto, għalek hemm bżonn li eżempju nenfasizzaw iktar bin-nies ta' skola, bħal per eżempju jekk inqabdu xjenzat u inġinier u affarijiet oħra. U nies oħra insomma. U nibdaw nibbażaw fuq il-marittima u drones. Naħseb li hemm ċans li jkollna. Aħna li għandna bżonn nagħmlu difiża. Imma again tagħmel ismani, jiena naħseb taf li jeżistu pajjiżi fid-dinja li m'għandhomx armata. Aw pajjiżi li attwalment m'għandhomx armata u aħna jiena ngħid li m'għandni bżonna. Aħna nistenneħħuha. X'nagħmluha? Għax aħna l-uniku mod li nistgħu nużaw l-armata għal xi bżonn u bejnietna. Għax il-bqija, ekk ġiġat minn barra invadina. Għana jdu li bħalma taġi Napoleon. Taġi b'xi 70,000 fruħ. Għawal ta' kienaw forsi 4,000, 3,000 dak iż-żmien.
Illum għandna kemm nies fl-armata. 4,000 minn għalija. U inti taħseb li jekk xi ħadd ikun determinat li jieħu l-Malta se nżommu b'xi mod. B'xi mod? Għax b'xejn. Laqas b'xejn illum. Laqas b'xejn. Kull ma nagħmlu ħafna ħsara li spiċċaw ikissruna ħafna djar għal xejn. Għax finalment ġifieri. Jien naħseb illum naħseb jien fid-deta llum isna mhux in-nabtar għandna ħani mista ndaħħu l-armata għal kollox. Nagħmlu pulizija, nagħmlu jiena fl-opinjoni tiegħi bi were to ask me. Jien naħseb number one li hemm bżonn li ħafna pajjiżi jerġgħu daħlu l-lieba. Għax sirna kollha rotob. Hemm bżonn tal-biża' sirna, tant m'għandniex nagħmlu nitlifta fuq iċ-ċuċati, noqogħdu nargumenta fuq il-kratinati, kemm hemm sessi u mara u raġel u ma nafux kif x'inhi mara, daħmeriet minn da, għax m'għandniex fuq noxew. Biex aħjar għandna nagħmlu bħal-Iżrael nagħmlu leva u dak li kun daħħaltu, għamilt lu boot camp, jikollu għamil l-exercise, jikollu ġismu, jitallem ċertu xajdu ma jlet mux għatnajt li bil-pors, mux armata ta' kieku jinna għamil speċi ta' skola. Le, bħal xajdu la di għaw bħal għalaw Malta għatnajtax barra għamil armata ġibiri, ma għalaw Malta nallimhom jusaw għazzarin biex ekk kunem bżon. Imma nafas iktar per eżempju fuq xajdu lu dan għaw il-civil protection li jekk inqala terremoti, inqala xaħġa kbira, xaħġek, daw in-nies ikunu preparati biex jismu. Kieku jiena personali, jekk għandna bżonn veru nerġgħu nġibu aħna għandna problema kbira, ġifieri mhux aħna biss, id-dinja għandha problema kbira l-West. U tinduna ċ-Ċina kellhom jagħmlu liġi darba biex il-familja jkollhom tifel wieħed. Illum taf kif spiċċaw iċ-Ċina, illum iċ-Ċina spiċċaw il-popolazzjoni qed tonqos mod tal-ġen. Għaliex? Għax saru komdi. Għax il-komdità attwalment tara kemm ngħidu affarijiet. L-ikbar għadu tal-bniedem hija l-komdità. Mhux il-gwerra. Mhux vera. Issa naf li ħafna nies iddarrashom kelma bħal di. Imma huwa fatt kull nazzjon li kien komdu spiċċa dekadenti u spiċċa sparixxa. Għaliex? Għax komdu. Tibda ċeċola qabbat il-ħajja għara Malta. Bħal dak l-esperiment. Għabdu xi jiswed, ekirdu mbajdu faċċata jew xaħat. Ma dawx b'xej sarah rasek. Kif? Ma dawx b'xej sarah rasek. Mhux b'xej. Imma kemm hawn baqa' Maltin, kemm se jkun baqa' Maltin minn hawn ftit ieħor li kapaċi li kun jagħmlu l-wiring. Ngħidlek jien. Jien ma nsibx nies jaħdmu fil-ħobs. Mhux bil-fors, ħadd ma qed jagħmel xejn. Dik il-biċċa xogħol, u ċ-Ċina ġalhom bħalna, llum iċ-Ċina għandhom blitz vojta. Għaliex? Għax komdi. Ma s'issir komdu inti. Tajt mhux qed immur soldat, tajt mhux immur qed naħdem ta' waiter, tajt mhux għaliex għax komdu. U ħadd ma jrid jaħdem. Issir dekadenti. Ħadd ma jrid jaħdem bl-imqieta. Ħadd ma jrid jagħmel xejn. Diġrat l-Ingilterra, diġrat il-ħafna pajjiżi, u Trump għalhekk ngħid jiena li Trump kien hemm bżonnu. Għax da huwa ta' xokk li d-dinja li kellha bżonna, d-dinja ma kienetx ittinduna. Biex ngħid li hu tajjeb Trump, jien qed ngħid li Trump kien hemm il-bżonn tiegħu. Bħalma jkun hemm bżonn ma' affarijiet oħra. Ġifieri mhux bil-forza l-affarijiet li għandek bżonnhom. Fil-fatt attwalment l-iktar affarijiet li għandek bżonn, normalment huma l-iktar affarijiet żiena. Ġifieri, xirrid ngħid. Ġifieri, l-affarijiet li ma jtukx pjaċir huwa jien naf l-aħjar ħaġa li toqgħod tikol ħelu, tikol kollox. Tuqgħod bil-qiegħda tara t-telvija ma tagħmel xejn, ma kif tispiċċa. Jekk ma tridx tispiċċa couch potato, titmur tagħmel it-training, titħaddem moħħok, titma' tikolx ċerti affarijiet, tagħmel dak l-affarijiet kollha ħżiena. Fil-fatt hekk tmur għal x'ismu, no pain, no gain. So il-bażi u ħafna nies ħassan nibżgħu naħluha b'rashom di. The basis of everything of any society is pain. Naf li ħafna nis se jiddarsu ngħidilhom din. Neħħi pain, and this is at the basis even of religion. Without pain, no gain. M'għandekx ta' il-mument li ssir komdu, iċ-Ċina tngħidlek di filli għandhom problema irdu ma jistax ikollok iktar minn tifel wieħed għandhom wisq. Kif saru komdi? Ħadd ma jrid jagħmel tfal. Għaw Malta l-istess ħaġa waħna fiċ-ċoċati, għax n-nisa jirdu l-karriera, għax l-irġiel ma jirdux jaħdmu nar taħat ta' waiters u ma jirdux jagħmlu dak ix-xogħlek, u xogħlek, mela nibqgħu sejrinek. Komdi, karozzi, il-karozza, hekk għandu dak irid kollu waħda jien. So,
U li qed jiġri llum is-soċjetà tal-lum. And this is a fact. Li tant aħna komdi li qegħdin noqtlu lil nafusna, qegħdin nerru lil nafusna u mhux qed nindunaw. U li ġrat diġà dik tara pereżempju ġara la Venezia, ġara l-istess ħaġa, Ruma ġara l-istess ħaġa. This is not something new, this is something recurring. You can look at history u tinduna li l-kumdità naf li tinstema' ġara, ma pratikament is-salvazzjoni tal-bnedem naf li hawn min se jiskomunikanu ma hija l-gwerra. Mhux eżattament il-gwerra fem. Struggle. L-struggle hux. Ma dur, come on, ejja nkunu ejja ħarsu fil-xurxin. U ma nqogħdux nduru mal-lewża. Il-bidem mhux sem jasal. Il-gwerra mhix tajba sarf. Mhix tajba, mhux qed ngħid li hi tajba. Il-gwerra orrajt, ċertu affarijiet bħal mediċina u teknoloġija kollox mill-gwerra toħroġ, jiġifieri m'hemmx fejn tmur iżid għax li tiġi. Mela allura hemm xi għandha xi ismani, jiena mhux qed ngħid nagħmlu gwerra għax ma la jinsib xi ħadd jgħid li qed nagħbu għall-gwerra. Far from it, jiena this is not my opinion, jiena n-nies dejjem hekk ngħidilhom. Jien meta nitkellem, jiena ma nitkellimx fuq l-opinjoni tiegħi. Jiena nħares lejn id-dinja u ngħid ħanara. Mela, jidher li l-istat naturali tal-bniedem dejjem kien id-batija. Dejjem. Meta kienet ibagħat il-bniedem, mexa l-qudiem u kiber. Meta kien dejjem gwerra kiber iżjed. B'xorta ħażina. Sewwa għax veru hekk ġara, il-mument li bniedem kien komdu, sar komdu, kif aħna llum, wara ftiġi dekadenti tinduna għax issa ilna jgħidlek li ma nistaġibx jiena per eżempju l-Ewropa dik l-iktar waħda per eżempju demografikament x'job baqa' żgur ta' għasek jiġri jiena ngħidlek sa 100 sena oħra ġifieri mhux se jibqa' Ewropej jiena ngħidlek li kollha Suwed u kollha Arab u kollha hekk se jkunu. Għaliex, l-ewwel daw huma n-nies li qed jagħmlu x-xogħol jibes. Mela allura għandhom vantaġġ. Reproductive għadhom għaddejjin, mhux bħal. Reproduction ibqgħu għaddejjin. Issa tiġi d-daqqa tagħhom isiru komdi, ma li jsiru komdi jiġulhom bħalna. Rajtu dak l-esperiment tal-ġrieden li għamlu fejn kien hemm għamlu qabdu daw il-ġrieden u tafawhom u il-ġrieden bdew isiru għaż-żenin, in-nisa ġrieden ma rridux jagħmlu tfal. Normal, that's normal. Dik huma regoli. Ifhimni dawn huma affarijiet li ismani, aħna ngħidu ħafna għax suppost hekk iridu jkunu l-affarijiet. Ma palissa jiena għaddej ħafna woke theories li u drittijiet, dmirijiet ma jissemmew imkien, sewwa. Tista' ddum twerzaq għal-drittijiet, tista' ddum twerzaq li hawn iktar minn żewġ sessi, tista' ddum twerzaq xi twerzaq. Il-fattu sta li l-abjad jibqa' abjad. Tista' ddum tgħidlu iswed u l-iswed jibqa' iswed, tista' ddum tgħidlu abjad m'hemmx tagħmel hemm regoli fissi fin-natura. Sewwa li pereżempju waħda minnhom hija li ħafna nies biżaħħan. Il-vjolenza, il-natura mibnija fuq il-vjolenza fuq xejn iżjed. Ibda mill-univers kollu kemmu, jekk neħħelu il-vjolenza. L-annimali jiklu l-annimali. Ismani, mhux ħloqtu l-univers, mhux ħloqtu d-dinja, mhux ħloqtu l-annimali. ċiklu katina. Ja like that. Kieku kelli ċans noħloq id-dinja u l-affarijiet, jien konna nagħmilhom mod ieħor. Mhux nagħmel li biex tgħixin titkollili, kont nara x'nagħmel biex nistgħu ngħixu flimkien, ma niklu l-ħadd, ma niklu xejn, u nistgħu niklu pasti kemm irridu mingħajr ma neħxienu. Ma issa naf li tinstema bħala kif naqbad dawa, imma minn ħoloq id-dinja ħoloq ħażin minn ħoloq l-univers, m'hemmx tagħmel huwa fatt. Għaliex għax però again, għaliex bil-fors li jekk ma jkunx hemm dbatija ikun hemm id-dekadenza bil-fors. Ma setax inħalqet mod ieħor l-affari li ma jkunx hemm dit-tip ta' problema. Jiena nara li minħoloq l-univers dem li ħobb jala fil-games. Jieħu gost jara. Di bdejt nara professur jitkellem di observer effect, ġifieri ċertu affarijiet jisna ma nifhmuhom xu jkunu aljeni għalina f'dil biċċa ta' xogħol. Jien naħseb għax mill-aqwa films laqgħat rajt kien The Matrix. The Matrix ejhom xi. Għax jiena naħseb li kuntattek dokumentarju. Jekk naħseb li attwalment
ma nafx, da isu esperiment għal-kem jista' jkunu kollha aħna ngħidu l-ħolqien, fil-fatt m'hemmx ħolqien, fil-fatt li hemm konsegwenzi which is different. Fid-dinja ma nħoloq xejn, fid-dinja hawn konsegwenzi ta' xi ħaġa li ġrat. Ġifieri, jekk action reaction. Jekk inti għandek dik il-molekola tintaqbad il-molekola awtomatikament bil-fors se jkun hemm l-oħra. Fimt? Ġifieri l-affarijiet ġew kif ġew bil-fors waħedhom, jgħid kulħadd li jrid. Waħdu kif jista' jkun jgħidu kif jista' titfaskos ħadet hemm u jinħoloq ajruplan, iva. In-natura hekk taħdem. In-natura hekk taħdem. Fin-natura imma. Ejja ngħidu. Ma dik again, ismani, aħna l-problema tagħna hi għax aħna bnedmin jekk ma nagħmilx mejda jien m'hemmx mejda. Allora qed naħsbu bil-fors li biex ikun hemm mejda tkun hemm bil-fors ma strulaxxa. Mentri fin-natura ma naħsibx taħdem bil-fors hekk, mhux bil-fors. Inti ma nafx jekk qatt provajt out of body experience? Le, development qatt ma. Jew qatt ma ġratlek. Jiena qatt ma kelli esperjenzi hekk, ħa ngħidlek. Qatt ma ġratlek. Però kont qed nitkellem dal-aħħar u dal-aħħar nikteb skript u se ndaħħalha fih li mhux għax ma ġratx lili ifisser li ma teżistix. Jiġifieri li qatt ma rajt fatat, qatt ma rajt ghost. Mhux għax m'hawnx ghosts, imma li jiena di persona min sensittiv għal dawk l-affarijiet. Le, ma hemmx għalfejn tkun sensittiv inti, dak kulħadd għandu aċċess għaliha. Le, mhux kulħadd. Kulħadd għandu aċċess għaliha. Ma there are degrees. Issa jkun hemm affarijiet li ċertu nies għad għandhom għadha strong tagħhom, għad ieħor lew. Ne, jien hekk kont ngħid li mhix għal kulħadd sakemm eżempju għax tkellimt ħafna drabi fuq għali. Kif provaħ ħakit, l-ewwel kien hemm Kevin Falzon u beda jgħid fuq għali jaddamilna, u mbagħad provaħ ħakit u ħadmitlu, mbagħad provat analiż. U qed imma jien kif mhux jirnexxielu bqajt nipprova u nirnexxieli nagħmilha. Kif tipprova dik tibdel kull perspettiva tal-ħajja. Jista' jkun ukoll. U anke jista' jkun li ta' kif isma'ni ħa ngħidlek, di l-istess storja. L-istess storja li jiena pereżempju m'iniex mekkanik, jekk it-tieni karozza nibqa' nħares leha m'għandix idea. Imma ġifieri mela jiena min is-sensitive to machinery, min is-sensitive. Imma jekk ngħid isma' għandna qed nara kif taħdem karozza jien rid nitgħallem insewwiha. Jekk tagħmel effort kif qed tgħid int tagħmel effort, jirnexxilek ukoll. Għaliex? Għax jiena ngħid li xi simhom hemm ikunu the powers inti kollok dak il-power ma tkunx tużah. Għal naturalment bħal masil, jekk inti ma tużax ma jkunx b'saħħtu. Issa jekk inti tibda titrenja l-masil, jisir b'saħħtu, din l-istess ħaġa. Ġifieri hawn min għandu jitwilet, hawn min jitwilet għandna sabiħ għandna. U minn jitwilet muscles u sabiħ u da, u għammin jtqgħod jitrenja biex ikun sabiħ bil-muscles, bħali pereżempju ma twilet sabiħ hekk, intwilet plain hekk. Xejn speċjali ġifieri. Issa dak li twilet sabiħ ġifieri, kien hemm min twilet sabiħ ġifieri hemm min twilet li huwa sensittiv li jara ċerti affarijiet, li kollu ċertu esperjenzi. U bħata kien hemm bħali ma twilet sabiħ, tal-każ ma twilet daqshekk sensittiv, però jekk jagħmel naqra effort imur il-ġim, isir sabiħ bħal dak. Fil-każ tiegħi inqajjem forsi dawk il-talenti li naħseb kulħadd xi ftit jew għandu. Għax naħseb li kulħadd għandu. Ma mhux kulħadd, fimni, kulħadd għandu muscles, mhux kulħadd għandu l-muscles. You know what I mean? This is what di Le, imma meta bdejt nipprovaw, bdejt nistaqsi d-domandi kun meta nintaqa' ma' xi entità jew xi ħaġa. U tipo meta ssaqsi l-affarijiet imbagħad jibdew jagħmlu naqra iktar sens. Jiġifieri dir-realtà jista' jkun hija kif nimmaġinawha aħna, fim kif irriduha aħna. Dini, eżatt, l-interessi tiegħek. Jekk inti għandek dawk ċertu interessi, il-moħħ għax da finalment, ġifieri, inti tmexxi lejn dawk in-naħiet. Sewwa, issa jekk inti jkollok naturalment iktar ikunu iktar b'saħħtu moħħok għal dawk l-affarijiet,
iktar għandek ċans li għalhekk qedna jiena personalment m'għandi ebda ma qatt ma kelli esperjenzi ta' somma naturali qatt. Ġifieri għamilt jieli naf il-Manuel jgħidu li jaraw l-Inkwiżitur jgħidu li jaraw. Ma UFO rajt. Jiena qatt ma rajt xejn. UFO rajt. UFO rajt. Dak ma nafx kien, jiena ma nafx x'UFO kien, ma kienet ħaġa stramba ma kontx waħdi derġa konna xi ruħ. Ġifieri pero again, bej UFO u bej Ghost, bahar jaqsam, affarijiet differenti. Ma zomna, jista' jkunu interconnected. Ma nafx. Jista' jkun il-fenomenu qed jitriggerja xi ħaġa li inti qed għandu interess fik biex inti timxi passa xi ħaġa. Jiena naħseb il-UFOs, number one jiena li jistgħu jeżistu pjaneti oħra fejem intelligent, xisimu, jiena naħseb di ċansi huma ħafna iktar iva mill-le, ħafna iktar iva, jiena ma nistax nimmaġina. Issa again, mbagħad jekk narfuhomx. Dik problema. Waħda. Għax dana mhux bil-fors li għax aħna hekk, allura kollox għandu jkun hekk, ġifieri, fimt? Però jiena li jeżistu anka naħseb jiena ċiviltajiet oħra fuq pjaneti oħra li jixpolinna ma narajx bi kbira. Aħna l-problema tagħna għandu kun jgħidu l-Fermi paradox. Imma le dika li tant qegħdin il-vot li jintaqgħu hija diffiċli ħafna. Ġan għandna l-impressjoni li l-univers, pereżempju, aħna meta jġibu f'xi film. Imma mbagħad jekk tara Drake equation tikkontradixxi l-oħra. Fimni, dana again ta' kollha teoriji, isma' li ta' Fermi dina qatt ma kienet formula ta' dak kienu qed jitkellmu alla mara allora ġan naħseb tant qegħdin waqqasek ma kienet li drabba inħolqot. Dik hemm xi ħaġa warajja. Imma xi ħadd tuża ma mhux Fermi xejn. Inti ismani meta eżempju jiena ngħidlek hemm Hobbes. Imma fejn hu l-Hobbes? U batta għattejt imma x'dakala, li ħorala, allora mawx Hobbes, imma fil-verità hemm Hobbes. Ismani, jiena nemmen illum nemmen jien li jista' jkun, anzi jiena nemmen li hemm żgur ċiviltajiet oħra u anke ċiviltajiet li jixbħulilna. Possibbli m'hemmx. Hemm aħna li hija għax wara kollox da hekk hemm pjaneta fejn ċirkostanzi huma similari ħafna ta' hawnhekk. Again, aħna kieku ma kienx il-każ il-fatt li ġiet meteorita erdet id-dinożawri, kieku aħna qatt ma żviluppajna. Min jaf? It's very unlikely, għax daw kienu jiddominaw kullu. Jew ngħidu, ma fimt, ġifieri hemm ċirkostanzi li jistgħu postijiet oħra ħadmu mod ieħor, you know. Jiena ngħid anke l-ħajja, jiena ndaħba tiegħi nkun qed nitkellmu ngħidla il-ħajja lotterija. Tajċ għax jiena tajjeb allura għandi dritt li mbur il-ġenna u għandi dritt li ġurafajt. Ħajja lotterija. Tista' tkun l-iktar għaddis fid-dinja, tkun għaddej u tajrek karozza lilek u l-ħadd ieħor li xabaj jagħmel ħsara. Tgħaddim wara ma tmissux. Għax ħajja lotterija. Jiena hekk insibha diffiċli nemmen li hemm xi ħaġa fuq affarijiet hekk. Inti temmen fihom. Żgur. Jiena ma narax l-iskop u laqqas ir-raġuni. Le, nemmen li hemm xi ħaġa li hija oltre milli naħsbu aħna normalment, jiġifieri out of the norm. Imma eżempju dil-biċċa tax-xogħol Madonna. Ħanejlek di tal-afterlife. Tal-afterlife minn dubbot nagħmel dil-esperjenza għandi ħafna informazzjoni li ma nafx jekk hija fantastika jew ix il-propja knowledge, fimt? Imma meta inti tiftaħ daw il-bibien, jisni meta ftaħ dal-bib imbidlu ħafna l-affarijiet għalija minn mod ta' kif kont naħsebhom ħafna iktar qabel. Fimt? Minn dil-podcast f'daw is-sentej dejjem jisni tlajt tarġa' fejn issa wasalt f'punt fejn ngħid għadni ma nafx xejn. Għadni nitgħallem u qed nitgħallem ħafna iktar. Fimt? Imma nemmen li aħna din kollha ġojsna dal-bawl u kollha connected ma' xulxin minn dis-sistema. Ismani, I think naħseb li neżaġeraw għadi, veru, aħna connected, m'hemmx dubju, ismani, jiena dak nara l-ħajja, anzi l-univers kollu, jiena nara issa qed tara kaldarun mimli.
mimli likwidu. U dan likwidu mimli kimika, maħna wara kollox hija kimika. L-univers, l-umanità. Hemm ħaġa li għadna kollha ma ħolqien. Il-reproductive cell. Għax inti reproductive cell ħassibha f'kull tip ta' DNA. Funny thing, ġifieri, għax dik is-sabiħa, kumbat niġu għallum, ġifieri. Ħalli spjegalek di ta' ngħidlek fuq tal-xismu. Imma jiena nara isa immaġina kaldarun. Bin-nar taħt huwa tibaqbaq, għax barra kollox l-univers dak li huwa chemical reaction, you know? U chemical reaction, b'dak każ jgħidu nar taħt u da tibaqbaq. Mela, il-pjaneti, aħna, l-annimali, u ma dawk il-bubbles li jitilgħu issa bħala time scale. Da l-time scale tiegħu hija enormi ta' miljuni ta' snin, ġifieri dik il-bubble iddub 3 miljun sena pereżempju, you know? Ġifieri, però bażikament dik li mela anti għandek dal-bowl mimli bdaw l-ingredjenti kollha li kultant titla xi waħda minnhom u waħda toħroġ forma ta' gas, l-oħra toħroġ forma ta' bubble. Ġifieri, it's a matter of kif nagħmel ngħid, konsegwenza li bil-fors dawk iċ-ċirkostanzi jkollok dik il-ħaġa, mhux bil-fors li hemm xi ħadd qed jikkrea u qed jagħmilha. Sidda semmejt l-sell u jiena nistaġeb, pereżempju, sajn oħra kera ta' dan iż-żminijieti. L-iktar ħaġa li hija importanti in any animal, in anything, hija reproduction. Ġifieri ngħidu ħafna paroli vojt. Għax x'inhu l-iskop li qiegħed fid-dinja jiena għalfejn ġiet twelid. Kemm jgħidu għan-nies. U min irid jagħmel karriera, u min irid jagħmel. Guys, aħna twelidna biex jiena bħala raġel norqod ma' mara u jiena b'dik il-mara nagħmlu baby. Beyond that, m'hemm xejn iżjed, jista' jgħid kulħadd li jrid. Tantu hekk illum pervertajnijax, illum mela jgħidaw biex ikoll il-babies, le nart karriera, x'inhu jiġri? Qed neqerdu lil nafusna. Ovvja di m'għandekx fiex titfixkel. Ma efhem dawk choices. Le, mhux choices. Le, naħsbu li choices, aħna minn għalina li aħna l-lat. U dik il-biċċa xogħol, aħna we think we're gods. We can create our own universe li kif. Imma finalment, jekk ikun għamlu 5 minuti, jekk noqogħdu naħsbu, nindunaw li ma nistgħux noħolqu univers differenti billi qegħdin fih. Għax il-mument li ngħidu, isma' le tajna rid karriera ma rrid nirriproduċi, tista', it's your choice. Imma meta s-soċjetajiet qalu le tajna rid toqgħod ingawdi jiena qiegħed komdu, l-Ewropa pereżempju Malta sa 50 sa oħra taqqa jibqa' Maltin. Mela allura il-mument li nieqfu naħsbu li aħna qegħdin fid-dinja sempliċement biss biex nirriproduċu, nibdew noqtlu lil nafusna. Tista' ma taqbilx ma li qed ngħid, għamel madwa trid, ma l-fattu sal il-verità dik, m'hemmx oħra. Tajd li jista' jkun il qudiem forsi ma niddubita ta' li nibdew nagħmlu in vitro u nibdew nagħmlu vitro x'jiġri. Nagħmlu artifiċjalment, nagħmlu l-babies artifiċjalment. Ġabdiet iċ-ċajna babsu xi ħaġa u insomma. Però jiena ngħid ċertajn li it's not going to make us any better, probably it's going to make us worse. Għax issa dejjem hekk ġara. Għax ma jkunx hemm il-connection malhom. Ma hemm xi ħaġa, jkun hemm xi għax inti simgħani. Issa jiena wieħed li nħogost gawdi u nisa nħobbhom u kolli tlieta ħajja milli kolli nej. Mux għek ta' ma basta avanza li. Ma bħal kulħadd tu. Però li nħobb jien ma jfissirx li hu it-tajjeb. It-tajjeb hu wieħed li inti hemm sammur iktar perder. L-raġel kemm jista' jkun dik ħafna l-ġlien sejdru għalija. Ma n-natura aħna mlitna hekk. Ir-raġel iktar ma jkollu x'aqsam ma' nisa iktar aħjar. The more the better. Il-mara le. Il-mara xoħla u li kolla l-babies, tkabbarom, għax jizdi nerċer. Issa dina tal-li jizdek, kemm tbiċċa, mux jien, għaxina dima bintajt iġin. Meta tħares lejn natura, tinduna li anka fl-annimali, dik ir-regola, memx regoli oħra,
Issa aħna xi darba naslu biex inbidlu dik, di chances għal xi zokk ieħor. Żgur għax dejjem hekk ġara, aħna kull meta sibna soluzzjoni ta' xi ħaġa, ħloqna problema oħra. Għaliex? Għax dan artifiċjali hu. Naħseb jena problema jkollok iktar waħda minn mara waħda wkoll il-ġenna ħassab wara iktar. Ma mhux il-punt, mhux il-punt, ħanajdlek qabel l-affarijiet kienu mod ieħor. Aħna meta konna annimali qabel kienet anka kienu komunitarji, nisa kienu jkunu ta' kulħadd, bħalma l-irġiel kollox ta' kulħadd, aħna bdejna niżżewġu meta bdiet il-proprjetà, aħna vittmi tal-proprjetà. Kont qrajt ktieb jismu Sapiens, tajjeb ħafna kien. Da xenzjat, da qal, l-ar ħaġa li għamel bniedem, meta ma baqax hunter-gatherer, meta beda jistorja l-ikel. Għaxu ħaseb li sebda jistorja l-ikel jkun moħħu mistruħu kollu, u da ħadema ġifieri xjentifikament li kien jaqbillu kien jibqa' hunter-gatherer, kien jaħdem ħafna inqas, kien ibati ħafna inqas, u b'xi mod kien ikun aħjar. Ġifieri dana sar studju jismu Sapiens il-ktib, tajjeb ħafna ġifieri. Għaliex, għax aħna imperfetti. Aħna rridu bil-fors, ibbidlu r-regoli tan-natura. Ir-regoli tan-natura ma tbiddilhomx. Ma tistax, għax kollha dik li tfisser meta jgħidu we're all one with nature, għax in-nies jgħidu għadita, we're all one with nature. Però l-ħin kollu niġġilduha. Il-ħin kollu niġġieldu lin-natura. U mill-iktar, dawk iktar ma jkunu daw in-nies li jaduraw il-natura, xellugin mostly. Daw il-natura, xi nature, l-iktar nies li jaħdmu kontrija. L-iktar ħaġa bażika pereżempju, però mhix xellugin kollha. Għana kont irridu l-abort, irridu ma jkollhomx tfal, Ma l-abort mhix daqsi, l-abort tifhimni. Le, kontra n-natura, insa l-morali. Insa l-morali. Insa l-morali. Le, imma l-abort huwa kontra n-natura. Għaliex? Għax l-abort qed jaqret, in-natura ma taqretx. In-natura ma taqretx xejn. In-natura anke meta tmut, it recycles you. Anything li huwa erda, għan-natura u għaxxelità ma jaċċetta. Ma mbagħad l-moralità hija differenza. Jiena personalment, jiena kontra l-abort for a very simple reason, because it's murder. Whatever you call it. No, it's murder. It's murder. Jien ma nistax ngħid ikun hemm mara ngħidha, ta' mhix aborta, at the end of the day, il-ġisem huwa tagħha. Le, mhux tagħha, le. Kif mhux tagħha? Jiddispjaċini, le. Kif mhux tagħha? Għax mhux tagħha. Hemm tarbija oħroġu fiha. Ma jekk pereżempju dik il-mara ġiet irrejpjata u ma rridx dik it-tarbija. Most of the cases, u veru jarrari ħafna li mara tiġi rrejpjata u jkollha baby għax tkun irrejpjata. It's very difficult. Ma nagħmlu mod li ġiet irrejpjata dil-mara. Diffiċli ħafna. Imma ħanajdlek għaliex, għax inti aħna rridu takes two to tango. Tkun hemm barra li jkun hemm l-interkors fiżiku, tkun hemm l-intent. Jekk il-mara m'għandix l-intent li kollha tarbija, diffiċli tistaġeb in-natura, in-natura kollox ħasbetta. Ġifieri mhux qed nitkellmu moral, imma jiena personalment, call it by whichever way, sajna kont bħalek ngħid jiena u hija mara tiddeċidi. Biss sejja tiddeċidi. Però laqjat hemm dik hija kreatura, dak huwa uman, issa hekk inti tgħid isma' jiena naħseb li jekk dan naħseb li se jkun mankat, naħseb li irid neqerdu. Għax ma naħsibx għandu jkollu x'ismu. That's what you think. U jiena mhux se nindaħallek fiha, hekk bħala argument qed nitkellem. Biss il-mument li inti għandek kreatura li qed tieħu nnifs sewwa li qed tgħix, it's growing. Mela if it's growing, id anke pjanta, if it's growing, it's alive. If it's alive and if it's human, jekk inti dik twaqqafha, you committed murder. Issa taqbel ma taqbel, il-fattu staq li by no other way, you cannot call it any other way but murder. Issa jekk aħna se nagħmlu provision biex għal ċerti affarijiet murder bħal pereżempju. Aħna l-umanità ddeċidiet li jekk bniedem qatel xi ħadd. Intih il-gallows jew l-electric chair, it's still murder. It's still murder. Jew immur għal-gwerra
U għax dak l-għadu, nisparalu u noqtlu. It's still murder fil-Middle Ages, per eżempju. Jekk tmur għal-gwerra, wara titmur tqer. Ek kienet, għax u rtiħfirlek għax inkella tmur l-infern. Jekk tilt fi gwerra, anka b'difiża, dik kienet il-mentalità, sewwa. Issa, is-soċjetà aħna ddeċidejna f'ċerti affarijiet iddeċidejna li murder is acceptable. Mela, jekk bniem qattil u għamel ċerti affarijiet, nistgħu noqtluh, jekk inti mort tal-gwerra u dak huwa għal-għadu, allura stajt noqtlu, jekk for self-defense, allura noqtlu. Jekk aħna lesti naċċettaw li għax mara għandha dritt fuq ġisimha, allura tista' toqtol xaħat li mandu torta xejn. Da wara kollox, tajt ismara da għadu ma twelitx. Da m'għandux esperjenza tal-ħajja, ma jafx xed jitlef għax da ma jafx. Naħseb għax jina ma nafx wara kollox. Tajt mela allura f'dal każ kif qed noqtlu bniedem għax qattil, ħanoqtol bniedem ieħor għax dan għadu m'għandux l-idea ta' x'inhi l-ħajja, allura mhux se jitlef xejn pratikament. Jekk aħna lesti naslu għal dak il-tip ta' argument, imma xorta merder jibqa'. Ma nafx, fuq dimma. Le, xorta, xi tittajdlu? Ismani, jekk xi ħadd iddellu toqtlu għax inti għax da qatel il xi ħadd, ejja ngħidu li daqbel maħħalk pena kapital. Naqblu mal-pena, ejja ngħidu mal-dattant kien għandna, ma l-fattu stali, he was killed, he was murdered, Issa, aħna niġġustifikawa, għax dak għamel ħażin, mela mpattu jini billi naw. U jina ngħid li kważi qabillu, għax għamil li titpaw il-ħabsa l-omru, għax dik hija mewt over 20-30 years, which could be even worse. Imma, il-fattu sta, that it's still murder, daqteltu. Qabel kienu jittorturawhom qabel ma. Terġa'. U kienu kreattivi, x'filux dejt titkellem ma' sieħbi. Jiena nistaġeb il-ħruxijiet li kienu li toħloq. Għax dina diżastru ma nistax nifhem kif xi ħadd ġitu l-idea b'xi mod ma nistax nifhem kif xi ħadd qal li aħna l-immaġni tal-Alla meta aħna l-ara annimal qatt mexa fuq dell-art. Għax imma nafeb dan animal jittortura. Tiġi li rajtom meta kienu jaqbdu xaħat kienu jaqbdu jitimawħ il-ħalib u l-għasel u jaqfluħ bejn żewġ dajes u jitfawħ fuq il-bahar. U dejjem jitmawħ l-affarijiet sakemm mbagħad jibdew iduru n-nemus għalih. Il-nemus jibda jbejġew fih. Tal-biża. Ifhimni. U jittikal bil-Megid. Kien dak il-famuż il-bull tal-bronz. U jsajruhom. U jitfaw kemm ġew tibda tajjat minn barra nistgħu issa il-bull qed tajjat. Kreattivi, ostia. Vera kreattivi ġifieri. Imma allura inti tista' tgħidli b'xi mod ma nafx liema reliġjon, ma nistax nifhem tista' tiġġustifika l-fatt. Għax kieku jiena. Kienu sara. Kieku jiena Alla pereżempju u xi ħadd jgħid dak l-annimal pervertit, l-ara annimal li hemm fid-dinja. U għammaġni tijak, kan għabda minnon, u dal-għana mux titnejja għan, ma jixbax li. Saħalli, saħ dik għem ma nafx. Fem għamil ordnijiet. Ismani, kikun jimxu fuq il-testament il-qadim, jiena marriċ nkun f'pajis fej kunet emexxi Jahwe. Allura mux lud dawk sa. Għax kun, ma insomma fimni. Imma da Jahwe. Jahwe ma kienx ludi. Imma mux lut. Imma mux il-lut kienu dak iż-żmien. U kienu jordnalhom dak l-affarijiet. Għalhekk ħafna minn nies jibżgħu mill-lut. Come on, għan inti taħseb l-lut, għaxin għadi ma nistax nibem, ma tibdaw jitkellmu għax il-lut, jiġifieri daw, ek bis, xżina bis. Għax mbagħad inti tieħu ħulfama morqod. Ħulfama morqod, ma daw fil-fejn sena storja li naf jien. Għad ma naf li għamlu hekk, daw di għalaw ġarashom. Imma issa mhux qed jaqalaw ġarashom. Żgur, missom hekk, missom ukoll, daw talmu. Daw qalu never again u sewwed jagħmlu. Kieku jinflokhom, l-istess ħaġa nagħmel, bejn kif se naċċetta ġirien li dat jaħlef il-moment li tħallini bikwiet, nisra ġedin tikdaqtej oħra. Imma ġa tkun toqgħodej xi ħadd. Sewwa, u dak kull meta jfettilu tkun ħereġ mill-bib ta' barra ġib mum jiġi tikdaqtej. Jekk da fl-aħħar tmur tidħol ġewwa għandha tibda tfajjar bl-addot sakemm Alla teħles minnu minn familtu. Se teħtort dak li jkun lew. Mindu telqu l-Amerikani mill-Afganistan.
qed jagħmlu bombi, qed jiġbru daw il-landmines, eżempju l-ġar, jitfawlu l-bomba taħt it-tapit jew taħt il-traf u bum, kif joħroġ minn ġol-bib. Jiġifieri l-istess ħaġa kif qed tgħid. Ismani l-ewwel sajli jiena dik li jiena ma nistax nifhem bliema with what stretch of the imagination tista' tgħid ma nafx kif li aħna ġifieri kemm ma tammettix li Alla huwa mostru ma nafx kif tista' tgħid li aħna xbija Alla. Ġifieri jekk aħna xbija Alla, Alla huwa mostru. Ġifieri kull min jgħid li aħna xbija Alla ikun qed jgħid li Alla huwa mostru. Forsi hemm xi gamer barra. Well, ħanajlek jiena ngħid jista' jkun. Jiena ngħid jista' jkun għax wara kollox ħawdu jiena kultant ngħid min jaf ma aħna fejn hawn li maħniex pereżempju xi bakterja. Mhux aħna tal-univers kollu pereżempju fl-istonku ta' xi ġgant fejn nafu. Darba niftakar kont rajt storja tal-għawu. Science fiction. Di kienet storja ta' science fiction. U di qed jirrakkonta li daw in-nies daqqa waħda niżlet kolonna mis-sema. U mbagħad darba minnhom bdiet tiċċaqlaq. U mbagħad u l-ħsara li għamlet u da. Fl-aħħar tal-istorja tinduna li daw in-nies kienu jgħixu fuq dal-ġgant u dik il-kolonna kienet is-seba tal-ġgant qed iħokk. U lilhom erditilhom il-village imma issa qed tara dal-film tad-disaster movie hekk. Jista' jkun li aħna ngħixu f'xi univers hekk li fejn nafu li qed ma nafux hu. Ġifieri jiena naħseb nagħtu importanza li naħdu l-affarijiet bis-serjetà. Naħseb jiena naħsbu li aħna importanti ħafna iktar milli aħna. Pereżempju aħna qatt ma minna xejn għan-natura qatt. Ħalli ħsara. Ara kemm jgħidu, issa jiena nħobb l-arti. L-arti tagħmlet ħaġa natura li minna kwadru biex noqgħdu nħossu nħares leh. U wara ġimgħa nibda l-iddejja, nrid kwadru ieħor. Għasja tiġrilek dik ukoll. Mela ma jiġrilekx, mhux bil-fors biex kollox ġo minnu. Ġifieri meta tpinġi xi ħaġa inti. Għax jien pereżempju meta tpinġi xi ħaġa u mbagħad nibda dak il-ħin ngħid ostja kemm ġiet tad-doluri. U mbagħad jgħaddu 4 jiem xi żoppa. Mbagħad jgħaddu 4 jiem oħra tilla tajjeb da, vera tajjeb. U mbagħad ser nagħmel ieħor. Għax ħana hekk, I mean, this is it. Ġifieri, il-bniedem qatt m'għamel xejn, this is effect. Aħna qatt ma minna xejn biex intejbu n-natura jew biex intejbu l-ambjent, mhux aħna biss ħadd. Għas annimali, aħna d-differenza tagħna aħna li aħna parassiti b'saħħitna biżejjed li nistgħu nolteraw l-ambjent li ngħixu fih. U teoriji li jgħidu għalhekk jaħsbu min jaħseb li aħna ġejna manipulati minn sors alien, ġifieri, għax aħna l-uniku annimal li ma niffittjaw imkien. Aħna mhux hemm annimali jiffittjaw fis-savana, oħrajn jiffittjaw fil-ġungla, oħrajn aħna ma niffittjaw imkien. Aħna rridu niffittjaw aħna. Ara rridu l-ħwejjeġ, you know. Maħniex maħluqin, ġifieri aħna at a certain point fl-evoluzzjoni tagħna ġara xi ħaġa li l-annimali l-oħra m'għandhomx. Għax l-annimali l-oħra adattaw, baqgħu jgħixu f'dak l-ambjent u adattaw għal dak l-ambjent. Aħna at a certain point kien hemm xi tip ta' manipolazzjoni, hemm min jgħid li kien hemm żmien li aħna fil-fatt huma aħna l-effett ta' domestication, ġifieri da Star Studio kien sqallija minn li jagħmel universitarju. Għalli aħna speċi għandna all the traits of a domesticated animal. Ġifieri bħal klieb u bħal fimti ġifieri biex aħna domestikati x'ħadd iddomestikana. Ma tistax taqbad fuq dit-teorija għax pereżempju hemm teorija fejn pereżempju l-mushrooms kienu fattur xi bniedem għamel dik il-leap, il-jump. Fimt? Fejn il-bniedem kien peress li kien hunter gatherer kien jiġri wara daw li kien jikkaċċja l-annimali u kien jikber dal-mushrooms minn fuqhom. Dal-mushrooms huma psychedelics u mill-lider kienet għamlet dik il-leap. U mbagħad hemm dik tat-teorija tal-aljeni. Hemm ħafna. U hemm dik ġrat din il-leap di ġrat post lokalizzat u mhux F'2300 sena saret il-leap. Hija ma dik hekk ġrat post lokalizzat u fejn kien hemm l-ayahuasca u fejn kien hemm affarijiet oħra. Imma mhux
Jiena li hemm li ifhemni tista' tkun naturali ħafna ta' ġifieri l-bniedem għamel peress li aħna l-unika arma li għandna biex nindefendu lil nfużna x'aħna m'għandniex la dwieper la għandna snien la m'għandna xejn. Kull m'għandna moħħna. Aħna hekk biss dak l-unika arma li għandna. U probabbilment l-arma żviluppajniha Però hemm min jgħid li seta' kien hemm an external manipulation. Mħabba l-fatt li aħna ma nifittjaw imkien. Ifhemni, xi darba forsi niskopru, ma at this stage għandna so speculation. Però dot tip ta' speculation nħobbhom għax insibhom interessanti u hekk ġifieri. Niftehmu they add spice to life. Taddina għal-ħin. Mhux tadda għal-ħin, ma ħanajdlek forsi affett li mhumiex veri, ma xorta jġaluk taħseb u ġaluk tiffilosofizza. But it's up to you sa fejn tħallihom joħduk u kemm il-bot ħallihom joħduk mir-realtà u ġifieri, it's up to you. Inti stess tkun bil-mod salf. Ma salf, nirringrazzjak ħafna ġbi. Forse nagħmlu oħra aktar qudiem. Għandek xi proġetti salf? Għandi bħalissa ġebdet impitter jien qed nieħu ħafna mal-bidu frit battax kont li manpenġi moħħi kien għadu fuq il-medja xina kont neditja u hekk u da insomma. Però issa bat għaddej biex ħażin insomma. Faqax exhibition jew? L-idea finalment insomma dal-aħħar tfajt għazammiġina biex għal-fondi biex nagħmel film. Għalissa biex nikteb il-film, insomma, s-sanaraw. Ma fimni ħana il-li kiena ġunju li ġejna laq 73. U għal 73 vera ma nistax ingerger. Ħana il-li kiena mħosni isni meta kontadni jina ta' 50 sana kontant nagħmel Anġli. Ġifieri. U nħossni isni għadni dak iż-żmien, ġifieri bażikament ħana għidlek il-ħajja veru the physical side Pero the physical side mandu xeta. Jina per eżempju dal-axħar smajt għanda ħabib tijaj għawada kien jisifer jgħamil jgħix ħajja ek ġiviri. Għal kien jisifer binti la taraġ bada dan nifsu għaranta għallu għandak mardarari u da għallum biex imur mit-toilet sa' salot jew kamata s-sodda għandu nofsija. Ek. Ġifiri the physical aspect mandux mux xieħija totta biex xieħija tibda xismu. Imma finalment naħsebina if you keep yourself mux għajla bizzitajin u aktivax isu għodna biex għaddilħin. Le, mux għaddilħin. Inti tibqa naħseb jena. Jurlaki jena jdu għax mux kullħat kapaċi, mux kullħat għandu dik il-make-up. Tibqa inquisitive u tfittax challenges. You know, ektin għala, per eżempju, bil-idea konna nitkellem ma' Mirko, u għal-kem nishtiq namel film. U jena tlu bada għatajba, moħħi bada għasab, tlu jena nitħajjar kiku, u bada għasab, spiċċek tiħriġ bil-istoria, s-satlu bil-fondi. Tittibqa inquisitive, tittibqa tfittax xaħġa oħra, tittibqa taħseb li għandek futur bil-Malti, issa meta jieqaf. Ma jgħafku waqfu. Ma mandekx għalfej tibda taħseb il-Sandi 73. Mela Sandi 73 issa ħanqotek ħan nistenna l-mewt tiġi, fimt ġifieri. Il-mewt tiġi anyway. Mhux hekk. Illum dal-aħħar pereżempju kolli nara ħafna dokumentari fuq il-mewt. Illum jaħsbu li fil-mewt apart sakemm ma tkun xi ħaġa mart pereżempju jew disgrazzi ħaġek. Actually it's a pleasant experience. Dying is a pleasant experience. Jaħsbullu għax il-ġisem jibda jitlaq ċerta kimika and you feel good. You start into it mode, you feel good more than bad. Li jiteru. Ġifiri dak il-ħafna tuħta nefs li kunet jidda, inti ma tkun tħaw xej pratikament, ġifiri. Ma, again, dana xjajdu, xismu. Ma fxek rajt ktib ta' Peter Finwick. The Art of War. The Art of Death. Of Dying. Ħafna teoriji. Jien nara tagħmel sens ġifieri li l-ġisem
Għaxi trauma kbira bħal mit-twelitu. Jiena naħseb li l-ġisem u l-moħħ they are equipped jinek ngħid biex il-bniedem ikun jista' jaffaċċa trauma kbira bħal di trauma kbira taf li daqshekk b'mod mhix daqshekk ta' le trauma kbira u se tħalli kollox warajk le. Hija imma naħseb il-moħħ tal-bniedem għandu ċertu equip in a way to make it as pleasant as possible. Mhux daqshekk. We see you. Ma nafux eżatt. Grazzi Salf. Ċaġbi. Grazzi lilek. Grazzi l-semmija tal-li segwejtuna saw. Narakom guys.